Nid-defaw ngħidu kemm għall-buzz. Min waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba u nilqakom għal episodju ieħor tal-podcast. Illum fl-istudio miegħi għandi lil-Dr. Lawrence Gonzi, ovvjament m'għandu bżonn ebda introduzzjoni ma ħantuwielu xorta, 'cause I'm a nice guy. Ma' Dr. Gonzi se nitħattu dwar it-trobbija l-moralità, ir-reliġjon, l-Ewropa, ir-rationalization ta' 2006, il-local plans, il-korruzzjoni, l-iskandlu ta' żejt, dal-snus, Gaddafi, il-Libja. ħafna weird, 26 sena ta' storja politika, ovvjament. Ħafna xitajt. Qabel ma nitla' nixtieq nirringrazzja lill-aġendi li għamlu dan kollu possibbli, mhux il-podcast biss ma dak kollu li jeżisti madwaru, u dawn l-aġendi huma il-Maypole, isma' barra għandna dawk il-platters. Yes. Jobs in Malta, Derek Meats, Browns Welby's, jekk tista' ma tellalix, Jesus Christ, what the fuck are you doing, sunshine, Welby's li bħalissa bro għandhom l-offerta għal Deċembru li għal kull 50 euro li ton fuq ituk 6 lura u għal kull 100 li ton fuq ituk 14. L-offerta fil-verità tkun hemm is-sena sieħa ma f'Deċembru tkun id-doppju, il-cashback tkun id-doppju. Allura, għaddu sant il-Welby's u ixtru l-alla. Grazzi wkoll il-Kutriko, E-Cabs, Garmin, grazzi wkoll il-Yogiti. U spunt.mt li għal dan l-episodju partikolari tawni ħafna jnuna fil-reċerka. Spunt huma specialty l-azienda li huma grupp fil-verità li għamlu riċerka u marketing fuq l-Instagram, il-Facebook, tista' subhom fuq l-YouTube u TikTok ukoll. Għal daqstant jekk għandkom kumpanija Spunt tista' toffrilkom dawn li data analysis, data visualization, proofreading, policy analysis u economic analysis. Qabel ma nkompli, ovvjament grazzi perenniali għal Patreons li huma the heart and soul ta' dan il-proġett. Grazzi immensament minn l-appoġġ tagħkom ma naslu qatt. Patreon.com/ġomaljek tridu tkunu parti minn dan il-proġett, proċess, parti dejjimi. Patreon.com/ġomaljek, like, subscribe, follow, bla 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 bla. Artlana. Dr. Gonzi, l-ewwel net, grazzi tal-li l-għajt l-istadina tiegħi. Grazzi lilek tal-istadina. Thank you. Ħanibda minn hawn. Inti meta kont żgħir kont fl-Azzjoni Kattolika, it-siju tal-pa kien l-isqof Mikil Gonzi. Ir-reliġjon kemm kien fundamentali fit-tiswir intellettwali, morali tiegħek? Kien importanti bħal ħafna familji Maltin oħrajn. Jiena kont tifel ngħix il-belt, trabbejt il-belt inħobba bħala mhux biss il-belt kapitali tal-pajjiż li ngħix fih jiena, ma l-post fejn trabbejt. U allura hemmhekk tħallat ma' familji u żgħażagħ oħrajn tal-età tiegħi li kienu jħobbu l-futbol, jilagħbu l-futbol mhux isegwu biss, taħlita minn iżomma l-Ingliżi, minn iżomma t-Taljani u jiena tħalt mitħallata dil-familja. Dil-familja kella fost l-aħwa u kienu 5 subin u tifla. Kellhom wieħed minnhom li kellu diżabilità serja, fiżika, u allura kbirt f'ambjent fejn nara l-da sħabi il-daħuhom li kien fiżikament b'diżabilità jiġibuh magħhom fil-grounds tal-futbol biex jarhom jilagħbu. Ġifieri b'sagrifiċċju straordinarju għax daw kienu jgħixu f'appartament il-belt 6 sulari taraġ. Allura daw kienu jolzaw bil-wheelchair, iniżluh, jabbuh fil-karozza, jien ningħaqad magħhom, immorru fil-ground tal-futbol, nilagħbu l-logħba, nerġgħu nolzaw, nerġgħu nġibuh fil-karozza, nerġgħu nġibuh lura lejn il-belt u nerġgħu intelgħu 6 sulari. Meta titrabba ma' familji hekk, inti tibda tinduna x'inhuma l-valuri veri sbieħ tal-ħajja tal-bniedem. U intrabbejt dak l-ambjent huma kienu attivi fil-ċirkolu Ġuventu Kattolika tal-Belt Valletta wkoll fejn konna niltaqgħu, kien ċirkolu dak li mhux kollox reliġjon u x'nafien. Pereżempju jiena meta dħalt l-università u bdejt il-kors tal-liġi, kien hemm mument minnhom fejn talbuni qalu li isma' inti jimporta tagħmlilna lecture fuq xi affarijiet ta' interessek.
U jiena niftakarni nagħmlhom talks hemmhekk fuq il-gwerra, il-7 Day War, il-gwerra ta' 7 ijiem tal-Iżrael u l-Eġittu dak iż-żminijiet. U mbagħad għamil diskorsi dwar x'inhu l-Parlament u x'inhi l-Kostituzzjoni u kif murajd li dak iż-żmien. X'eta kelli? Ara, dak iż-żmien jiena tħalt l-Università ta' żgħira ħafna ta' 17-il sena. Jiġifieri kelli 18-19 dak iż-żmien. Effettivament 18 sena meta għamilt l-ewwel lecture tiegħi lil sala mimlija żgħażagħ oħrajn tal-età tiegħi ta' bej 15 u 18 sena fuq x'inhu l-Parlament. Issa dak iż-żmien jien ma kelli ebda. Imma kellekx ħajra. Ħajra ta' politika xejn, anzi kont pjuttost b'opinjoni jien kont determinat li nsir avukat, inħobba il-professjoni, rrid insir avukat. U l-ħabib tal-familja tagħna dak iż-żmien kien Manuel Bonnici, ex-ministru tal-Partit Nazzjonalista meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-gvern 1961-62. Effettivament sa 61-62, mbagħad 64 bdejt nifhem xi ġifieri tkun fil-politika, 70-71 meta jiena tħalt l-Università 1970. Dak iż-żmien dal-ħabib tal-familja Manuel Bonnici kien avukat. Missieri kien skrivan il-qorti ma' maġistrat. U allura d-diskors fil-familja tagħna kien dejjem marbut xi mod jew ieħor mal-liġi. Imma jien fimt li meta tkun avukat u tkun fil-politika trid tagħmel għażla. Iż-żewġ affarijiet ifixklu li xulxin. Ħanaslu zemmek. Pero bħalessa nixtieq speċa nistudja ftit it-tiswir tal-moralità tiegħek speċ ta' minn hawn ġejja, ġifieri. Semmejt li kien hemm din il-familja li kienet parti minn dil-organizzazzjoni reliġjuża. U inti f'dak il-punt fimt li jekk din il-familja għandha di xorta ta' empatija, ta' kooperazzjoni li huma valuri li għalik kienu l-aktar fundamentali huma wkoll fl-istess ħin part minn l-organizzazzjoni mela ir-reliġjon minnu jitnissel din ix-xorta ta' moralità. Imma ħan nirfina ftit di għax il-ħsib l-organizzazzjoni jekk irridu nsejħulha jekk li jiena kont parti sew ta' attiv fiha u trabbejt fiha jisimha l-Azzjoni Kattolika. L-isem waħdu jitkellem. Di mhix laqa fejn tiddedika l-ħin kollu tiegħek għat-talb u li mhix ħaġa ħażina, mhux qed nikkritika. Imma hija ħaġa li tenfasizza l-parti tal-azzjoni. Jiġifieri inti x'tagħmel bħajtek biex tħalli l-ġid jekk jista' jkun sa fejn taf inti fil-limitazzjonijiet tiegħek mal-bqija tas-soċjetà. U allura mhux il-parti tar-reliġjon li qisu tiddedika għar-riflessjoni, imma l-parti ta' kif tapplika dak li temmen fih fil-ħajja ta' kuljum. Anki fl-affarijiet l-iktar sempliċi, kif iġibruk ma' sħabek, kif tipprova tażel bejn dak li taħseb li huwa tajjeb u dak li huwa ħażin. Imma hija l-azzjoni, dak li iffurmani. U allura fil-kors ta' ħajti, meta jiena ġejt quddiem għażliet importanti f'ħajti, dejjem din kienet ħaġa li tiddetermina jien x'nista' nagħmel biex nagħmel ftit differenza ħalli l-affarijiet isiru aħjar milli huma. Mhux neċessarjament ikunu ħżiena, imma anke biex affarijiet li jeżistu jkunu aħjar. Dak il-mibni fuq dak li eventwalment mbagħad bdejt nifhem iżjed f'ħajti, it-tagħlim soċjali tal-Knisja. Li anki di meta semmija n-nies jibdew ħarsu lejk u jaħsbu li jintu xi qaddis timxi fl-art. Mentri mhu veru xejn tagħlim soċjali tal-Knisja huma valuri li huma universali. Jiġifieri il-ġid komuni mhijiex xi ħaġa esklużivament reliġjuża tal-Knisja Kattolika, il-ġid komuni hija xi ħaġa tajba għal kulħadd. U hija il-sustanza primarja ta' min jidħol fil-politika. Inti tidħol fil-politika biex tagħmel il-ġid jekk jista' jkun għal kulħadd. U allura idealment, u mhux dejjem idealment il-bniedem huwa suġġett għal żbalji, il-ħajja tinbidel, il-diffikultajiet jinqalgħu minn kollu. Imma ekki, jiġifieri dawn huma l-valuri, ir-rispett lejn id-dinjità tal-bniedem. Parti integrali mit-tagħlim soċjali tal-Knisja. Ma nafx għaliex meta ngħidha di kulħadd isu jħares li malli nsemmi t-tagħlim soċjali tal-Knisja, ma mbagħad malli ngħid kif ħarsu lejk, taħseb ħarsu lejk bħala xi ħaġa antikwata jew tifel tal-Isqof Gonzi, mhux hekk jiġifieri għex ħajti bda d-dell fuqi. Imma tħoss li huwa d-dell fis-sens l-Isqof Gonzi
Għaw minn, speċa naf ħafna nis, inkalli tiju li kull darba li għanna jorqotsu baħ mal-komodina, gonzi, u mux ħajkulli għalik kun għedjajt, għal-kem għan kalli l-ek ma tanx kena. U koll. Imma għall-isqof kienet, biex u meta kont nitħaddet dwar, ma tanx kon naf dwar, ovvjament mex fl-epoka tiegħu, kien jgħid li spiex ta' u kien isu il-personifikazzjoni ta' l-establishment arroganti tal-Knisja. Tħoss li kienet kritika fair fuq it-tiju tiegħek? Le, ma nħoss li kienet kritika fair, però bħal ma jiġri dejjem fil-ħajja, il-kultura, il-kondizzjonijiet, il-realtajiet soċjali ta' dak iż-żminijiet kunu kompletament differenti mir-realtajiet soċjali tal-lum. Id-dinja dak iż-żmien u Malta parti mid-dinja bil-limitazzjonijiet kollha tagħha, is-soċjetà tagħna kienet differenti, il-valuri u l-iskala ta' valuri kienu differenti, l-istil ta' ħajja kienu differenti. Biex illum f'dinja moderna niġġudikaw dak li kien jiġri 60, 70, 80 sena ilu, naħseb inkunu qed nagħmlu żball kbir. Għalfejn taħseb li kien hemm dik il-perċezzjoni, speċa waħda mill-iktar kritiki li nismaja komuni li speċa kien iqarrab wisq il-funzjoni tar reliġjon mal-politika. Iva, ekku, imma dik kienet evidenti fil-Knisja Kattolika Universali. Kienet pervażiva mad-dinja. Dinja tmur l-Italja, kienet dik ir-realtà ta' dak iż-żmien, jiġifieri ma jfissirx li llum bil-kriterju tal-lum tiġġustifika, ma tistax tiġġustifika. Imma dak kien l-iżvilupp tal-Knisja fuq medda ta' mijiet ta' snin ġej minn żmien ta' qabel Kristu wkoll, jiġifieri it-taħlita ta' politika u reliġjon u l-użu tal-reliġjon u l-valuri reliġjużi biex jiddeterminaw deċiżjonijiet politiċi ilha seħħ mijiet hekk mhux eluf ta' snin. Però u x'inhu illum issib min iva jikkritika l-aġir tal-Arċisqof Gonzi dak iż-żmien, bħalma naturalment issib min jikkritika l-aġir tal-politiċi ta' dak iż-żmien. Anke dina interessanti li wieħed iħares biss lejn naħa waħda tal-munita mingħajr ma jħares lejn il-munita miż-żewġ naħat. Dik xi ħaġa li fuq dal-podcast ma sseħħat inkwitax. Imma intom fil-familja kif kontu perċefuh? Speċa x'kienet il-figura ta' tziju? Speċa smajtek tajt l-istorja meta mort quddiemu. Vera storja ħelwa. Jiena kont naturalment verżaj, però l-papa tiegħi kien viċin ħafna tal-Arċisqof. Kien immur kuljum jgħinu fil-affarijiet tiegħu li jkollu bżonn fiżikament mhux jgħinu fil-funzjoni tiegħu ta' Arċisqof naturalment, ma kien viċin ħafna tiegħu. U jirrakkuntalna li u l-ħuti l-oħrajn u l-mamma li ħafrina dak iż-żmien l-esperjenzi kollha tiegħu ma dal-Arċisqof li qabżan dawn. Dik storja differenti. Però tina skup. Le ma ntikom xejn skup. Mela, naħseb l-aħħar speċa biċċa li nixtieq nistudja miegħek forsi hija l-parti tal-interdet fuq forsi dan is-suġġett, anke jiena nħoss li hemm momenti fl-istorja ta' pajjiżna li jisom ħolqu din id-diviżjoni li jiena nħoss hija sfortunata bej is-setturi tas-soċjetà ħafna minnhom speċa personifikati fil-partiti. Meta taħseb fuq dik l-epoka tal-interdet, l-għażla li sir l-interdet, x'inhu ma' riflessjonijiet tiegħek? Le dak kien żball fl-opinjoni tiegħi, ma nerġa' ngħid imma nirrepeti dak li qed ngħid qabel, kont qed ngħid qabel. Il-ġudizzju illum fuq deċiżjoni li ttieħdu 60, 70, 80 sena ilu naħseb ma jkunx ġudizzju ġenwin, ma jkunx ġudizzju ġust, poġġija b'dak il-mod. Jiġifieri kien żball, naturalment, imma kien żball tal-interdet daqskemm għamlu żbalji l-politiċi wkoll biex inkunu għadna kollox għax filwaqt li l-Knisja kienet interdittiet lil min kienet jesprimi opinjoni politika, l-politiċi użaw kelma differenti, imma kien xi ħadd li ma kienx jaqbel mal-politika tagħhom kienu jagħtuh transfer, kienu hekk. Jiġifieri il-ħażin ta' dak iż-żmien illum għal grazzja talla ħafna minn dak ħriġna minnu. Kemm mill-aspett tal-Knisja u anki u jiena kburi mal-fatt li tajt naħseb kontribut żgħir biex fil-kuxjenza politika ta' pajjiżna nimmaturaw ftit. Aħna sa 20-30 sen ilu kont mur marra triq u jisparaw leku. Hekk konna. Jien niftakarni mur
meeting ħażabar u jisparaw fuqna. Niftakarni mmur home visit il-Birgu u jisparaw fuqi. Dak kien l-ambjent illum inbidel għal-grazzja tal-Alla l-poplu Malti matura. Xinu dal-episodju ta' meta kont ħażabar jispar? Dik kienet il-kampanja elettorali ta' 1987, l-ewwel darba li ħriġ tal-politika. Fil-1987 ħriġ tal-politika, 86, 87 dik kienet kampanja u dan kien l-ambjent dak iż-żmienu. Bil-pulizija jiggassjawk, ma sax tagħmel dimostrazzjoni, ma sax protesta, ma tistax tiċċelebra l-indipendenza ta' pajjiżna Alla jbierek. Jiġifieri, xirrid ngħid ħalli ma niżvijax mill-punt li qed tagħmel inti. Il-Knisja żbaljat fil-passat u di tal-interdet b'ġudizzju ta' kriterji tal-lum naħseb kien żball, fl-opinjoni tiegħi. Daqs kemm żbaljaw il-politiċi li għamlu l-istess u għamlu hekk mhux ħar. Għax kien hemm min spiċċa bil-bullets ġo rasu. Hekk konna dak iż-żmien. Però wkoll li fis-sens il-bullets ġo ras persuna mhux ovvjament ma skużabbli u ma ħaġa ħażina ħafna. Però anke naħseb bniedem fuq xifer il-mewt li qed jaħseb li isma' l-ġudizzju tal-Alla ħajkun u hija kera ħafna speċjali timponi dik ix-xorta ta' terror. U li ma jindefinx bil-riti daw kollha affarijiet żbaljati. U jikkontradixxu il-valuri tal-Knisja stess. Mhux hekk tal-ħniena tal-karità. Ma dak kien dak iż-żmien u il-kunċett tal-interdet fil-Knisja Kattolika ma kienx kunċett restritt tal-Malta, kien kunċett li ġie applikat anke f'pajjiżi oħrajn. Da jiġġustifika le, ifisser li tajjeb laqgħa xejn, imma dak iż-żmien għal xi raġunijiet ta' storja, ta' kultura, eċetera, ir-raġunament kien dak. Illum naħseb għandna nkunu rikonoxxenti illi s-soċjetà in ġenerali mhux biss Maltija, ma anke l-Knisja moderna tal-lum imxiet il-qudiem. Il-Knisja għamlet żbalji fil-passat u tammettihom istess u talbet skuża istess għal dan l-iżbalji li saru fil-passat u ma żbalji li sfortunatament weġġaw ħafna nies. Tajjeb aħna meta ġi l-Papa u Malta kemm Papa Ġwanni Pawlu Tieni iktar u iktar mbagħad Papa Benedettu u subsekwentament issa anki Papa Franġesku ammettew anke meta ġew Malta illi l-Knisja ma trattax tajjeb lill-ċittadini kollha ta' pajjiżna fis-sens ta' tfal abbużati tat-tip ta' affarijiet. Din hija l-maturità li wieħed jikber fiha u naħseb ma tħassarx il-ħażin tal-passat u l-weġġat tal-passat imma almenu forsi tikkonsla ftit li nisperaw almenu li l-Knisja talmet u li ma terġax taqaf dan l-iżbali. Mela, ħanaqbad naqra sa it-traġit politiku tiegħek mela fl-87 kien dawl darba li kontestajt, Character ta' 4, ma tlajċ, pero kontinentajt l-rwol ta' Speaker of the House. F'dak il-punt fil-karriera politika tiegħek, diġà kellek it-tir li ħata salsal quċċata? Le, assolutament. Anzi, aċċettajt li nsir Speaker tal-Parlament meta bata lija dak iż-żmien il-Prim Ministru Edi Fen Akadami. B'kundizzjoni, u kont għamiltilu l-kondizjoni, għatlu Edi, sanajdlek iva biex nuża l-kariga ħalli noħroġ mill-ħajja politika. Għalix? Kif taħdem li? Għamilek kif taħdem. Għax il-ħajja politika f'pajjiżna kienet dak iż-żmien u għada sal-lum. Hija li inti trid tkun attiv fl-attivitajiet politiċi tal-partit tiegħek, l-attivitajiet ta' matul il-ġimgħa, ta' nhar ta' ħadd, ta' festi, eċetera, trid tkun preżenti l-ħin kollu, trid tiffaċċja n-nies, trid tkun ta' servizz mhux biss għall-komunità ġenerali, imma wkoll għall-partit, għall-bżonnijiet tal-partit. Allura hija impenjattiva immens. Jiena għadlek diġà illi għalija l-professjoni legali kont inħobba. U għadni nħobba, imma irrealizzajt fil-kampanja elettorali li waslet għall-elezzjoni tal-87 illi ma kienx jirnexxi li nżewweġ iż-żewġ affarijiet. Jiġifieri jien ma stajtx ikolli mixja qudiemi fil-ħajja politika. Fl-istess ħin li narani navvanza fil-karriera tal-professjoni. Tal-professjoni. U kont naħdem ħafna jien tard bil-lejl bħala avukat. U allura wara l-esperjenza tal-87 u wieħed irrid nispjega li jien aċċettajt li noħroġ għall-elezzjoni tal-87 wara li konti li snin ngħid li jien ma rridx noħroġ għall-politika imma li ngħin kull fejn hemm bżonn. Fil-perjodu ta' bejn l-1980 u 81 faqqat il-parti issues ta' violenza u tkissir ta' każini u dal-affarijiet kollha ma faqqat il-kwistjoni tal-iskejl tal-Knisja. Jien dak iż-żmien jien u Kate kien għandna 3 tfal għadhom żgħar.
Iż-żewġ subien kienu jmorru St. Edwards, it-tifla kienet tmur Sacred Heart. Fil-perjodu tal-1982-83 li jiġi xi ħadd u jindaħalli fejn nibgħat it-tfal tiegħi skola, ma kienx aċċettabbli għalija. Kien punt ta' prinċipju li ma stajx naċċetta u kull meta kienet issir dimostrazzjoni bil-deċiżjoni li ma nipparteċipax fil-politika, ta' jefis politika attiva, però dak iż-żmien ma kox nitlef okkażjoni li mmorru jienu kejt bit-tfal għadhom żgħar nipprotestaw fit-toroq għal din l-istupidaġni u arroganza li xi ħadd jindaħalli x'nagħmel jiena bit-tfal tiegħi. Isu fl-1986 jien nirċevi telefonata minant Dr. Fenek Adami dak iż-żmien biex ikellimni mort l-istamperija u għalli aħna nixtiequk toħroġ għall-politika. Sa dak iż-żmien jien kont sirt President Ġenerali tal-Azzjoni Kattolika kollha ta' Malta u Għawdex. Jien kelli storja ta' esperjenzi sbieħ fl-Azzjoni Kattolika minn tifel żgħir fl-Azzjoni Kattolika tal-Belt sal-ogħla kariga nazzjonali fl-Azzjoni Kattolika. U kont President Ġenerali. U meta avviċinani Edi Fenek Adami għalija l-għażla ma kienx faċli. Minn banda ħassejtni ninġibed għal fatt li isma' di hija issue tal-futur tat-tfal tiegħi. U mill-banda l-oħra, il-ġibda l-oħra illi jisma' jien hija President Ġenerali tal-Azzjoni Kattolika u l-Azzjoni Kattolika kont nagħmel ħilti biex jekk jista' jkun inħallija tikkonċentra fuq l-affarijiet li kienu parti mill-missjoni tagħha u mhux il-politika partiġjana, imma niftakarni dak iż-żmien bħala President Ġenerali meta kienet faqqat il-kwistjoni ġol Polonja ta' Solidarność, aħna f'Malta. Ta' Solidarność mhix familjari magħha. M'intix familjari ta' Solidarność. Dak iż-żmien. Sommarju hekk ta' sentenza x'kienet? Kienet kwistjoni li l-Union tal-ħaddiema ġol Polonja li kienet komunista dak iż-żmien u li kienet tikkontrolla kollox. Lech Wałęsa li kien il-leader ta' waħda minn din l-unions li kien jisimha Solidarność, ordna li l-ħaddiema kollha tat-tarzna tal-Polonja ta' Krakow jidirli joħorġu bi strike. Ġol pajjiż komunista fej strikes assolutament ma kienux permessibbli. U dik l-istorja eventwalment waslet biex ġabet kienet parti mill-istorja għal waqa tal-ħajta Berlin u kienet parti l-ewwel ftit konsenturi tal-ħajta Berlin. U li eventwalment ġabet lil Papa Giovanni Paolo II llum qaddis li bix-xogħol tiegħu bl-interventi kollha tiegħu wassal għal waqa tal-ħajta Berlin u għal waqa tal-komuniżmu. U għal Ewropa li kienet maquda. Daw kienu żminijiet fejn kienu qed jiġru avvenimenti kbar. Illum nara nisma' lilek tajt ma tax fihom jaqbadni l-bart, ġifieri li qed ngħixu llum huwa frott dan kollu imma huwa l-ġenerazzjoni tal-lum. Inti smajt dwar dik l-istorja ta' Solidarność. Extom. Dik l-epoka u inti bħala il-mexxej tal-Azzjoni Kattolika f'Malta. Xi perċepejt li għandek tieħu minn dik l-istorja? Perċepejt u ħadd azzjoni fuq li għadna għax dak iż-żmien l-ixxu tal-drittijiet tal-ħaddiema, l-ixxu tal-libertà, l-ixxu tal-espressjoni li inti għandek id-dritt li tesprimi li eċċetera. Dawk l-affarijiet kollha ġew għatti aħna bħala Azzjoni Kattolika dal-punt hemm bżonn li nenfasizzaw. U niftakar kienet saret attività kbira fuq il-Fossus tal-Furjana fejn kulħadd mar jixgħal xema u l-Maltin u l-Awċin ġew mistidnin min irid anki min ma jiġix għall-attività fuq il-Fossus tal-Furjana jixgħal xema d-dar tiegħu. Di ma kienx inizjattiva tal-Azzjoni Kattolika, ma kienet inizjattiva nazzjonali li ttieħdet. U jien bħala. Meta tajt nazzjonali l-imparti tan-nazzjoni qed nitħattu dwar, il-parti nazzjonalista, l-parti li kienu kontra. Le, kienet pjuttost inizjattiva. Heavy-handedness forsi? Le, heavy-handedness ma niddeskrivix bħala. Kienet espressjoni ta' solidarjetà inizjata fil-Partit Nazzjonalista, inizjata però anki f'organizzazzjonijiet oħrajn li mhumiex politiċi li qalu isma' Malta għandha tesprimi is-solidarjetà tagħha ma' dak li qed jiġri ġewwa l-Polonja dak iż-żmien. U allura qed nispjega dan kollu għaliex jinsib ruħi bejn id-doveri tiegħi bħala President Ġenerali tal-Azzjoni Kattolika u d-doveri tiegħi ta' missier ta' familja ta' 3 tfal li ġie mistieden biex issa ipoġġi d-diskorsu l-paroli vojta kollha tiegħu fil-prattika. Huma vojta jew le. Jiġifieri jien meta tixtieq kafè? Le, għalissa. Jiġifieri jiena meta ġejt mitlub issa minn Edi Fenek Adami biex nikkandida ruħi għall-elezzjoni. Li hija baħar qabża kbira minn li tkun tappoġġa partit politiku għal fejn inti issa
tikkommetti ruħek li tikkandida ruħek. Xi karatterizza dan il-baħar? Xem, għax ħajkun hemm iktar skrutinju. Le, mhux kwistjoni ta' skrutinju, le. Aktar attakki, aktar impenn ta' ħin. Aktar impenn ta' ħin totali li twarra b'affarijiet oħrajn. Inkluż l-ewwel u qabel kollox li batu minnu qastijak il-familja tiegħek stess. Għaliex int issa l-ħin tiegħek irid jinqasam bej li tiħossib il-familja u tiħossib it-tfal u għax għandek Parents Day u għax għandek il-Prize Day u għax għandek da, kontra li għandek meeting titmur għalih. U inti tittażel bej il-Parents Day tat-tifla tiegħek u tittażel bej il-meeting li titmur u tindirizza. Di li tkun kandidat. Kejt kif kienet tipproċessa dan il-moment? Kejt bħali fuq di konna niddiskutu ħafna, domna niddiskutu jekk għandix ngħid iva jew le għall-kandidatura tiegħi. Sakemm fl-aħħar it-tnejn li aħna qbilna illi isma' issa jekk aħna tajbin biss biex immorru nipprotestaw, jiġifieri jekk aħna tajbin biss biex noqogħdu bil-qiegħda u isu minn gallerija insegwu l-attivitajiet u meta jgħaddu minn taħna u naqblu nċabċbu u meta ma naqblux nibbujaw, minflok dik issa wasal iż-żmien li jinħajdu isma' hemm bżonn li nagħmlu xi ħaġa oħra, li nikkommettu ruħna, li nimpenjaw ir-riwieħna ta' veru. U wara li ħsibnija ħafna fl-aħħar ddeċidejna li jiena ngħid iva. Your caterers this festive season. Order online. maple.com.mt. Many people ask me, how did you change your life around? You see, I wasn't always here. My good friend, Jobs in Malta, has made it easy to search for, apply, and ultimately land this job. Look no further. Nisma' ħafna nies li jgħidu jitkellmu fuq dak iż-żmien dak l-attività soċjali jew activism ta' dak iż-żmien b'ċertu nostalġja, jgħidulek Madonna llum qed jiġru dawn l-affarijiet kollha. Ħadd ma joħroġ fit-triq, jekk noħorġu fit-triq inkunu erba' teqtates. Dak iż-żmien kulħadd kien joħroġ fit-triq, dak iż-żmien kien hemm ħafna iktar entużjażmu, enerġija, illa. Tara bl-istess mod inti. Dinja nbidlet u fġieħ. Dinja taqbel inbidlet. U illum għandek is-social media, illum tesprimi l-opinjoni tiegħek forsi beffett ħafna iktar b'saħħtu fuq is-social media. Tesprimija bil-qiegħda fuq sofan fil-istudju jew fil-salott tiegħek u tipparteċipa b'mod qawwi ħafna iktar qawwi milli kieku tmur għal mass meeting. Di realtà tajba ħażina, ma hemmx kwistjoni ta' tajba jew ħażina, il-soċjetà nbidlet u żviluppat dan il-mod. Imma jiena ħoss li vera għandek raġuni li demokratizzajna l-mod li aħna nistgħu nikkomunikaw l-idea tagħna hija xi ħaġa importanti. Però naħseb li hemm xi ħaġa li hija arketipika meta inti tara the communion of the thousands u inti għandek dak il-viżwal simboliku ħafna ta' the people jisejħu. Fair enough, għandek raġun. Pero biex ikollok meeting ta' dak it-tip, jista' jkollok 20,000 ruħ, 30,000 ruħ u jkollok mass meeting li jkun storbjuż b'saħħtu li għandu image straordinarja. Pero fuq social media tista' tilħaq ħafna iżjed eluf. Ħafna iżjed eluf. Again, mhux tajba jew ħażina, ma ngħaddix ġudizzju fuq dan kollu, jiena ngħid il-bidla seħħet hekk ġrat u rridu ngħixu magħha u nużaw it-teknoloġija biex naslu għalija. Tellawna fuq l-screen dan huwa massive demonstration, it-titlu ma rajtx of church schools Dingley Streets li ma 1984. Inti kontem. Iva, kontem. Ma tlifx wieħed mill-organizzaturi probabbli. U l-organizzaturi leħalli ma nistax niddeskrivi li l-nifsi bħala wieħed mill-frontliners, imma kont inkun hemmhekk ma' Kate u ġieli bit-tfal biex il-preżenza tagħna tinħass. Imma għax intom ma tirrealizzawx intom fis-sens min mex dak iż-żmien, min ma għex dak iż-żminijiet. Ma jafx tfisser li t-tfal tiegħek minflok imorru l-iskola u ma jistawx imorru l-iskola tagħhom għax kien ikun hemm massa nies barra biex ma jħallukx tidħol, kien ikollna nibatuhom ġo garax.
Jiġifieri, minħabba din l-istorja kollha, it-tfal tagħna għal perjodu ta' żmien sakemm damet din il-kwistjoni, it-tfal tagħna kellna nibatuhom ġo garax biex il-lezzjoni it-teacher tagħhom tagħtilhom b'mod moħbi u għall ħares xi ħadd jinqabad għax għall ħares. Inti tista' timmaġina, jiena ngħidlek le, ma tistax timmaġina id-diffikultà tagħna il-ġenituri li għexna dak iż-żminijiet. U dawk is-sentimenti ma jistgħux jispiċċaw, ġifieri l-importanza ta' ġenitur li hu jgħin jara t-tfal tiegħu jikbru, iħallas il-flus jew jekk jista' jaffordja, jekk ma jistax jagħmel sagrifiċċji kbar biex ikopri dak li hemm bżonn ħall-tfal tiegħu jarhom jimxu l-qudiem u jiġi xi ħadd li hekk għal-ebda raġuni ħlief ideoloġija żbaljata jgħidlek int ma tistax tibgħat it-tfal tiegħek fejn trid int. X'kienet din l-ideoloġija żbaljata? Li jindaħal li fejn nibgħat it-tfal tiegħek. Jiġifieri li l-iskejjel isiru kollha b'xejn. Għax kien jimmotiva din l-azzjoni kienet politika tal-gvern ta' dak il-ġurnata. Naħseb illum jirrealizzaw li kien żball. Naħseb u nittama anzi li hemm realizzazzjoni dak kien żball kbir. Anki ideoloġikament kien żball kbir. Imma dak iż-żmien ċertu ideoloġija kienet tiddetermina li tajt isma' trid tkabbar it-tfal tiegħek fil-kultura magħluqa ta' din l-ideoloġija. Li huwa żball. Li kienet il-kultura magħluqa xellugija qed ngħidu. Xellugija estrema. Dan huwa l-komuniżmu estrem, dan huwa s-soċjaliżmu estrem, mhux is-soċjaliżmu ta' veru, għax is-soċjaliżmu ta' veru għandu valuri ħafna differenti minn dan. Jiġifieri s-soċjaliżmu ta' veru huwa soċjaliżmu li jinkoraġixxi l-idejat, l-diskussjoni, li jfittex li jgħin il-minu l-iktar batut biex minnu l-iktar batut jgħinu jimxil qudiem. Xelluk huwa l-progress fil-verità ħafna drabi. Iva, issa però anki di ġifieri imbidlet fuq medda ta' 50 sena. Għax illum bej xellu kull-lemin tant iż-żewġ. Lejn naħseb it-termini huma llum il-ġurnata sploduti, naħseb m'għadhomx, però kien hemm żmien li kienu utli. Ekku, illum inbidlu. L-ideoloġija li kienet qed tinforma dik kienet li jisma' aħna għandna din il-koppla ta' idejat u ma nistgħux noħorġu minnha u allura l-istat irid tarabbilek it-tfal. L-istat jindaħallek fuq kif tiżviluppa il-mentalità tal-ġenerazzjoni ta' żagħżugħa. U dan mhux aċċettabbli, jiġifieri assolutament. Indottrinazzjoni. Indottrinazzjoni, u bil-fors tirribella għalija u kienet di li eventwalment perswaditni li tidħol għall-kandidatura, tħalt għall-kandidatura, fl-1987 ħriġt fuq żewġ distretti, it-tieni u t-tielet distretti, ġifieri Birgu, Bormna, eċetera, dawn huma fortizzi tal-Labor dak iż-żmien, però ħriġt mort relattivament. Għalfejn inti ħriġt hemmhekk? X'kienet l-għażla? Għax il-familja tagħna għalkemm jien trabbejt u għext il-belt, imma il-familja Gonzi hija marbuta mat-tieni distrett. Jiġifieri in-nannu tiegħi li kien surmas tal-banda u għandu mużika vera sabiħa li għadhom idoqquha sal-lum. Ħarresalek il-mikrofon għala rib tiegħek jekk jogħġbok jew kif tixtieq di isma' dina kompletament ġifieri. Kont qed ngħidlek il-familja Gonzi għandha l-eruq tagħha ġo dik in-naħa ta' pajjiżna, ġo l-Birgu mod partikolari u l-Kalkara għax in-nannu issa allura ħul Arċisqof kien surmas tal-banda magħruf f'dak l-inħawi u kiteb mużika li sabiħa immens li għadha tindaqsa llum mill-każini tal-banet tal-Kalkara, mill-każini tal-banet ta' Ħaltarxin, hemm biċċiet mużika. Anyway, u allura dak kien distrett naturali. Apparti l-fatt li l-ewwel uffiċċju li jiena ftaħt bħala avukat fl-1900 allura jiġi 77 kien fl-Isla. L-ewwel uffiċċju tiegħi, allura jien uffiċċju bħala avukat klijentela kelli mill-Isla. Dik l-erja, dik ir-raġuni li xedt hemmhekk, kien hemm raġuni oħra però barra minn di. Dawn kienu raġunijiet tiegħi, ir-raġunijiet tal-Partit Nazzjonalista kienu għaliex hu kellu vojt l-inħoloq wara li José Muscat irtira mill-kandidatura tiegħu fit-tieni u fit-tielet distrett. U allura kien hemm vojt f'dak id-distrett u l-partit kienet ifittex kandidati biex joħorġu f'dak id-distrett. Kienu sabu 3-4 kandidati fl-opinjoni tiegħi tajbin. U jiena kont aċċettajt ħriġt però ma tlajtx. Zvijajna mill-punt li kont qed ngħid meta 8 xhur wara batalija Fene Kadami biex insir speaker tal-Parlament. U lil Fene Kadami għal dar raġunijiet kollha tal-esperjenzi li għaddejt fil-kandidatura u tajbin u ħżiena u perikolużi u sbieħ. Lil-Edi kontatlu Edi għatlu jien ma naranix f'dil-karika. Imma jekk taħseb li nista' ngħin, allura ngħidlek iva, però
terġax tibgħat għalija 5 snin oħra, 4 snin oħra meta tiġi elezzjoni ġenerali għax sa ngħidlek le, ma rridx nieqpa' nikkontesta. Ma konx għalek tħoss dak id-dover nazzjonali li tkellem dwaru l-ewwel. Saret il-bidla daħal il-Partit Nazzjonalista kien hemm programm elettorali, manifest elettorali li jiena kont bilt miegħu ħafna kien jaqbel mal-prinċipji tiegħi u kelli fiduċja sieħa li dak il-gvern kien se jagħmel ħiltu biex iwettaq dak il-programm elettorali. X'kien hemm fil-programm elettorali kien? Diversi miżuri dak iż-żmien li kienu marbutin mal-bidla l-ewwel net fl-atteġġament politiku. Il-famuża frażi ta' rikonċiljazzjoni nazzjonali kienet tinżil li jasel, mhux għal kulħadd, għax kien hemm min li l-ledi kien jgħidlu rikonċiljazzjoni nazzjonali wara li jenna naqalaw fuqna gastadbuħ u sparar u dak. Kien hemm min irid retribuzzjoni ġifieri. Mhux dejjem issib min ikollu din l-opinjoni, ġifieri naturalment li jedi u l-ammirazzjoni tiegħi li dik il-persuna li fid-diffikultajiet kollha li sab. Inkluż il-famuża storja tal-Barrani u meta inqala l-inċidenti kollha u qatel Raymond Caruana. Daw kienu l-ambjent, dak kien l-ambjent ta' dal-pajjiż. Però in-nazzjonalisti wkoll kienu mixlija li kellhom arm violenta, il-famuż ta' ġaketta blu, l-esplosivi tal-strike breakers. Dak l-argument ma jħassarx. Ma jħassarx assolutament. Imma kien epoka violenti. Ma di ddejjaqni wisin, li meta nsemmu isma' tita Raymond Caruana, Barrani, il-fatt li ma stajniex niprotestaw, il-gas ta' dmuħ, il-ġustifikazzjoni, għal konna tqum imma anki l-nazzjonalisti. Meta ma mxej sa fejna fjena li jirriżulta imkien f'xi qorti, f'xi pulizija, f'xi dak iż-żmien bil-poteri kollha tal-gvern li kellu il-pulizija taħt idejh, il-qrati taħt idejh, jimmanipula l-qrati kif sallum għaddew da snin kollha. Ma rriżulta xejn. Imma l-qtil ta' Raymond Caruana jirriżulta. Il-sparar fuq każin tal-Partit Nazzjonali jirriżulta. U allura ejjan ma nargumentawx b'dan billi nippruvaw niġġustifikaw waħda bl-oħra. Le, mhux qed ngħid li jekk qed nistaqsi jekk inti konx tipperċepiha bħala sempliċement assalt fuq l-innoċenti jew gwerra. U le kienet il-mod ta' kif issir il-politika minn naħa waħda ta' minn ċertu grupp ta' nies f'pajjiżna li kienu jemnu li l-vjolenza kienet wassal għal ximkien. Dik għall-grazzja tal-la spiċċat. Dak iż-żmien Edifen Akademi kien ħareġ vlajta rikonċiljazzjoni nazzjonali li kien dak li kellu bżonn pajjiżna. U għallu dak kienu ġobdi u għat issa il-poplu Malti għamel l-għażla tiegħu, għażel il-Partit Nazzjonalista b'distak żgħir ta' voti effettivament. U fl-1987 allura tella l-Gvern Nazzjonalista u jien sirt speaker. Ftit wara li sirt speaker, jiġifieri qed ngħidu ftit ġimgħat bdejt nirrealizza li l-Parlament tagħna huwa dak iż-żmien kien strument li kien wasal żmien għal bidla kbira. Jien, filli ma naf xejn fuq il-Parlament. Filli waqda skoprejt illi di istituzzjoni kruċjali għal pajjiżna li kellha ambjent li jimbuttak, ambjent ta' antagonizmu kbir bejn naħa oħra. Li tidħol hemm ġew u tajta isma' imma l-Parlament tagħna għandu jkun hekk, kelbu qattus kulħadd biex nafi. Kienet istituzzjoni antikwata. Kienet istituzzjoni li kienet taħdem biss billi għandha l-Assembleja sħiħa tal-Kamra kollha. Bla kumitati. Bla kumitati xejn, ma kienx hemm kumitati biex inkun preċiż kien hemm kumitat wieħed speċjali kien magħmul biex jippruvaw jaraw jistgħu jiftehmu fuq bidliet fil-Kostituzzjoni. Dan kien. Imma bija ma kienx tiffunzjona u dak iż-żmien fost il-programm tal-Partit Nazzjonalista kien hemm il-mixja biex nissieħbu fl-Unjoni Ewropea. Fl-87 diġà kienet fuq l-aġenda. U anke qabel l-87 tal-Partit Nazzjonalista kienet l-aġenda li Malta għandha tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. U fl-87 dak il-proċess beda jaqbad ritmu ikbar u jimbdejt nara li jekk jirnexxiela pajjiżna li issir membru fl-Unjoni Ewropea, din l-istituzzjoni parlamentari tagħna ma assa tibda. U allura minn dak iż-żmien bdejt proċess bħala speaker biex il-żewġ naħat tal-Kamra nerġa' ngħidlek kelbu qattus, inkluż ukoll għaliex fl-ewwel 8 xhur meta jien ma kontx speaker kien hemm Jimmy Farrugia speaker, kienet għamet ġlieda kbira fil-Parlament u l-deputati tal-Labour Party kienu kisru il-bankijiet tal-Parlament, kisruhom, inkisru, ġifieri storja rekordjata wkoll. Għala sib xi artiklu dwar kien għam incident violenti jien ma kontx speaker dak żmien kien Jimmy Farrugia. Kien Jimmy Farrugia sewa. Imma fl-87 u ġew fl-idej u kisru il-bankijiet tal-Parlament. Kisru.
Kien hemm inċidenti wkoll ta' xi ħadd li daħal fil-Parlament b'xi revolver, insomma dat tip ta' affarijiet. Darba sejt minn qarjeri li Lorisant kien gidimlu daru fil-Parlament. Sejt minn kien qarjeri l-istorja. Kien hemm inċidenti bej Lorisant u Tony Abella alla jaħfirlu li ma jimma fimtomx għax privatament kienu jkunu isom jitkellmu żewġ naħat jitkellmu isom laqwa ħbib, mbagħad jiġu fil-Parlament u hemm f'daqqa waħda l-ambjent jinbidel. U kien hemm min jaqsam il-kamra biex jaħtaf il-karti fejn jkollu notamenti Edifene Kadami fid-diskorsi dat tip ta' affarijiet. Biex ma jkomplix jew biex ikun jena biex jifixlu biex ma jkomplix. Daw uħut minnhom ġraw waqt li s-seduta kienet qed tiġi televised. Alright, ġifieri waqt li seduta qed tiġi televised, deputat minn naħa tal-gvern dak iż-żmien jaqsam il-kamra biex jieħu l-karti minn idejn Edifene Kadami li kienet jagħmel id-diskors tiegħu tal-aħħar budget u ftit wara li nqatel Raymond Caruana. Meta Edi kien mar fil-Parlament qal isma' ma naħlux ħin niddiskutu l-budget għax il-sitwazzjoni ta' pajjiżna hija ta' emerġenza kbira. Dak kien l-ambjent sabiex ma nitrux f'ħafna dettalji. U dan l-ambjent jien xtaqt inbidlu. U meta sirt allura speaker, l-ewwel ħaġa li għamilt ġibt iż-żewġ il-whips ngħidulhom aħna ġifieri dawk li jirrappreżentaw il-gruppi parlamentari it-tnejn flimkien fil-Kamra tiegħi u għattilhom isma'. Imma hemm xi possibilità li ż-żewġ naħat in-nejnkom jiena tiltaqgħu ftit u naraw nistgħux inbidlu dal-affarijiet fejn hu possibbli. U dak iż-żmien kien hemm il-viċi kapijiet tal-Kamra kienu Guido De Marca Alla jaħfirlu u kien hemm George Vella. Il-whips kienu Joe Mizzi għannaħa tal-Labor u għannaħa tal-Gvern kien Renato Ġus Muscat. U jien laqqajtu. Wara 4 snin, 1995, inwassal l-żewġ naħat għal bidliet kbar biqbil unanimu bidliet kbar fl-standing orders tal-Parlament. Li l-lum u għal-Parlament tal-lum, b'kumitati illi wieħed minnhom, issa immaġina, wieħed minnhom l-iktar kumitat importanti, il-Public Accounts Committee, immodellat fuq il-kumitat li jeżisti fil-House of Commons Ingliża, irnexxieli nipperswadi lil Fene Kadami dak iż-żmien u lil Guido De Marco biex jaċċettaw il-chairman ta' dak il-kumitat ikun mill-oppożizzjoni. Ġifieri jiena suġġerejt, immaġina, li l-gvern li kellu siġġu wieħed maġġoranza dak iż-żmien, ġifieri l-gvern ta' Fene Kadami 1987 kellu siġġu wieħed maġġoranza. Ipperswadejtu biex iwaqqaf Public Accounts Committee, Kumitat tal-Affarijiet Pubbliċi, biex jinvestigaw kwalunkwe ħaġa li wieħed irid jinvestiga u li dak il-kumitat ikun ippresjedut minn persuna tal-oppożizzjoni. U aċċettawha kemm Edifene Kadami u kemm dak iż-żmien George Vella li kien Deputy Leader tal-Labour Party. Umbat daħħanna l-Komitati tal-Affarijiet Barranin, daħħanna n-ruxmata komitati. U għamilna dal-bidla kbira. Moderna end biex timmodernizza l-Parlament u jiġi organizzat b'mod aktar strutturat. Waslet l-elezzjoni tan-92. U għedi prova jibat li l-messagġi biex noħroġ. U jina batlu messaġġ lura għatlu ma tiftakarx xatlek 4 snin ilu. U maħriġ fil-elezzjoni tan-92. Issa. Mela, fl-ewwel 4 snin, 88 sa 92, li jażlu lil xi ħadd li mhux elett bħala speaker, ma kienx regola li tiġri spiss, set stajt tagħmilha għaliex il-verità kien hemm siġu wieħed maġġoranza. Femek xi tfisser di. Mela, jekk inti għandek żewġ partiti, għandhom siġu wieħed maġġoranza bej wieħed u ieħor, jekk tażel wieħed min-naħa tal-gvern, illi u tagħmlu speaker, bir-regoli tal-Parlament, inti nżilt issa dak il-vot tliftu għax l-speaker m'għandux vot oriġinali tiegħu, għandu biss casting vote. Mela jekk għandek żewġ partiti, wieħed għandu 33 siġġu u liħor għandu 32 u tażel wieħed minn fost 33. Daw ġew 32. Li tfisser mbagħad li kull deċiżjoni li tgħaddim il-Parlament dal-wieħed jispiċċa jkollu jagħti l-casting vote kull darba. Allura l-Kostituzzjoni tagħna tippermetti li f'ċertu sitwazzjonijiet tista' tażel speaker li ma jkunx minn fost id-deputati eletti. Mhix l-ideali, għax l-ideali għandha tkun xi ħadd elett. Imma tippermetti din l-eċċezzjoni. Meta jkunu daqshekk qrib imma? Ma tispjegax, ma tajdix li meta jkunu daqshekk qrib, tħallija biss. U naturalment tassumi li n-nies għandhom sens komun u li jażlu wieħed f'dawk iċ-ċirkostanzi. Illum spiċċaddi għax illum. Jintażel wieħed anke meta għandek maġġoranza ta' 6. Għandek maġġoranza ta' 6 u l-speaker mhuwiex elett taqqas uġek. Le, mhuwiex.
Anyway. 6+1, famużi da, +1 nista popolari dal-axar. Allura, mela, bej l-88 u l-92, jien stajt namel l-argument demokratiku, jien minni xelet. Imma warajja għandi 6,000 vot, għandi 5,000 vot. Ma ġejċ xelet, imma tellajt 1,000 vot mit-tali distret u 1,000 vot mill-distret liħor, għalmenu għandi xaħġa li t-ġustifika l-pozizjoni tijaj. Meta ġit l-elezzjoni tal-92, jien maħriċ, irtirajt u għattissa nerġa' mur lura l-professjoni tiegħi. Saret l-elezzjoni, rebaħ il-Partit Nazzjonalista u darba nirċevi telefonata oħra minn Fen Akademja għalli għankelmek. Mort Kastilja. Għalli isma' għalina tkellimt ma' Dr. Sant, dak iż-żmien kien il-kap tal-Labour Party, u binna tnej li aħna li inti terġa' ssir speaker tal-Parlament. Għatlu ma jiena, għatlu għas kandidat ma kont id-darba, ġifir għas ġustifikazzjoni. Għalli ma binna, u dak iż-żmien il-gvern ta' Fen Akademja kellu maġġoranza, jidir li ta' tlieta, minn xċert wieħed għandu jivverifika. Anyway, again, biex naqta l-istorja twila fil-qasir, dakinhar aċċettajt, għax għad tisma' issa jekk iż-żewġ naħat l-ewwel darba fl-istorja tagħna, l-ewwel darba fl-istorja tagħna li hemm vot unanimu taż-żewġ naħat tal-Kamra għall-elezzjoni ta' speaker u ħassejt id-dmir li ngħid iva. U sirt speaker issa għat-tieni leġislatura, 1992 sa 1996. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Inti mort minn isma mhux se nitlu għall-politika għal tħallna fil-politika. Kate, isma jena nasib għan idħol Prim Ministru. Kate kienet all along, la branzetta miegħi ħanuża dil-kelma. Fis-sens, b'diskussjonijiet twal u ġranet fej bdejna u ngħidu iva u ngħidu le u ngħidu iva ngħidu le u diskussjoni. Finalment Kate għandha raġunament bħal tiegħek. Intek ħatibda tkanta hemmhekk. Kate kienet temmen u għada temmen sal-lum, isma' jekk jiġi mument f'ħajtek fejn inti trid tagħmel għażla bej li toqgħod komdu d-dar jew li tipprova tagħmel xi ħaġa anke jekk sa tħallas prezz, jekk dik xi ħaġa hija tajba għamilha. Ek l-atteġġament. Dak kien il-raġunament tagħha. U qatt ma fixklitni, anzi inkoraġġitni u mhux tal-li inkoraġġitni u illi Alla ħares ma kien iċċi. Għax jiena tul il-vjaġġ politiku tiegħi kien hemm perjodu twil ta' żmien meta jiena kont assenti mid-dar. It-trobbija ta' tliet tfal tagħna għal grazzja t'Alla kienet trobbija f'idejha. I li kienet tuħsib l-affarijiet tad-dar, apparti li mbagħad meta jiena sirt Ministru u eventwalment iktar u iktar meta sirt Ministru, bdiet tipparteċipa fl-attivitajiet politiċi u daqqa torganizza ħaġa u daqqa tuħu oħra u daqqa ħaġa u daqqa oħra, ġifieri l-impenn tagħha kiber ukoll. U aħna ma kenniex nofsu żanna nies iduru ma sajna, ġifieri kienet tieħosib tal-affarijiet kollha. Il-familja soffrit f'dan il-punt? Soffrit fl-assenza tiegħi u f'ċertu momenti fl-assenza ftit ta' Kate, f'sens li kif kont qed ngħidlek qabel kien hemm momenti fil-ħajja tagħhom iggradwat it-tifla, gradwat tifel, sar avukat, saret meta aħna ma konniex hemm. Ma kontux hemm ma konniex hemm tul il-proċess jew għall-gradwazzjoni? Tul il-proċess fis-sens, ikun hemm ma kontux preżenti. Ftit eżempju, ġejjin l-eżamijiet. Ġiri inti tista' timmaġina għall-familja, għall-koppja, għall-missieru l-om li għandhom dat tfal. Sa jgħodu għall-eżamijiet, ġejjin l-eżamijiet f'parti importanti f'ħajjithom. Jekk tiġihom tajba, daw sa jfasslu l-futur tagħhom. Waħed biex isir avukat, jgħid fl-ewwel sena, fit-tieni sena, fit-tielet sena, sej il-diffikultajiet. Ġejjin per perjodu ta' xahar, 4 ġimgħat, 5 ġimgħat meta dat tfal li jkunu saru ġoventur inalqu ġo l-istudju ta' qed jistudjaw, qed tieħu ħsiebhom, etc. F'dak il-momenti għal raġunijiet differenti ma konniex hemm preżenti il-ħin kollu. Jien nitkellem għalija, Kate kienet hemm. Kienet ħafna iktar preżenti. Kienet ħafna iktar preżenti. Dispjaċir? Id-dispjaċir dal-prezz li tħallas meta ħalli niftem, għaxina marriġ dal-programmi servi biex jaqta' għal-pinnis mill-li jidħol fil-politika. Il-politika hija l-iktar strument
b'saħħtu, l-iktar strument b'saħħtu li kapaċi jġib bidla. Nippruvaw ngħidu għat-tajjeb. All right? Mhux dejjem. Imma hija bidla. M'hawnx strument ieħor aqwa minnu. Jiġifieri meta niftakar il-liġijiet li għaddejt jien bħala Ministru għall-Politika Soċjali, il-bidla straordinarja li ġabu fil-soċjetà tagħna, mhux jien biss poġġejta ħażin. Il-bidliet kbar li ġraw f'pajjiżna. Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Issa di waħida di ġabet taqliba enormi f'dal pajjiż. Jien kelli x-xorti u l-unur li nibdija dik it-triq, Eddie Fenner-Kadami kellu l-unur kbir li jinnegozja biex iġibna dak il-punt. Imma aħna tħanna fl-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' Mejju 2004. Meta jiena kontili Prim Ministru 4 ġimgħat, jien ħadd irridni minn Antedi fil-bidu tat-triq tagħna biex inġibu dil-bidla fil-pajjiż. Di ħanaslu għalja l-Ewropa ovvjament hija kapitlu importanti. Issa niġu għalija għax mbagħad hemm id-dħul tal-euro wkoll. Imma ħalli dik għalissa. Il-punt li rrid kont qed nagħmlu ma rridx nitilfu dal-argument, illi l-politika toffri dan. M'hawn xejn iżjed li joffri da. U allura m'għandniex inħarsu lejha bħala xi ħaġa negattiva, ħażina. Issa, iktar kemm bħal kollox, iktar kemm titla fis-sellun tal-ġerarkija tal-politika, iktar issir domanda, iktar ikun impressjoni fuq ħajtek personali, fuq il-familja, fuq it-tfal. Mod tkun kandidat għandek ċertu impenn imem livell. Min kandidat ġejt elett deputat, mbagħad għandek id-doveri tiegħek ta' deputat. Min deputat sirt segretarju parlamentari u ministru, patila sa' Prim Ministru. Il-peace ta' Prim Ministru x'inhi? Illi kif jgħidu bl-Ingliż, the buck stops there. M'għandekx xi ħadd ieħor fuqek li tista' il-deċiżjoni taddilu. Għandek fuq ħoġrok tispiċċa. Ħajkoll insaqsilek, meta tara Prim Ministru idur fuq id-daj Saraguza għal xarej tas-sajf. X'taħseb? John, dik deċiżjoni tiegħu, bħalma kienu jkunu deċiżjonijiet tiegħi. Jiena kont nieħu ċertu deċiżjonijiet. Kont tara fattibbli li fi żmienek tuħu dak it-tip ta' Le, ma jien, imma ma jfissirx, ma ħankunu ġusti. Il-Prim Ministru bħal ħadd ieħor irid jistrieħ. Naturalment. U minu, tajjeb, għax jekk inti ma tkunx moħħu kalm, ċar, fil-momenti il-bsin, ma bħal kollox fil-ħajja. Ġifieri jiena min issa noħodha kontra ħadd li jażel ħin ma' perjodu ta' żmien matul is-sena li jgħid jiena hemm bżonn nistrieħ. Jiena hemm bżonn inqatta' ftit iktar ħin ma' tfal tiegħi. Huwa tajjeb li jiġi sajf illi l-Prim Ministru jieqaf ftit u jgħid nistrieħ. Jien ma nafx vera. Jien ma nafx vera, l-għajdut huwa li ġieli jagħmel xareda barra mill-pajjiż. Li jien ma tantx narhom fattibbli anke noħu ġimgħa l-bogħod minn hawnhekk. ċon di musa naddikom, dik deċizjoni tiegħu jaraw. Konċentraw l-lum jeżisti wkoll il-work from home. Jew work from cabin cruiser. Jista' jkun ukoll. Jekk għandek internet connection. Ma naħseb. Hemm il-finitudni ta' ħawgol. Bħal kollox hemm limitu, tajjeb, imma jiena kelli jiena f'ċertu regoli mhux miktuba kif x'nagħmel x'ma nagħmilx, eċetera, u ħadd ieħor ikollu mod differenti. Jien pereżempju jien nħobb il-futbol. Imma għal perjodu sħiħ ta' minn meta sirt Ministru, sa' minn meta spiċċajt l-aħħar ġurnata minn Prim Ministru, qatt ma mort nara logħba futbol barra. Qatt. Tajli qatt. Għax għamilt dik l-għażla. Wara ħanitkellem fuq xi tiegħek li marru jaraw. Imma da ma jfissirx li qed nikkritika lil min jagħmel l-għażla li jmur. Jien qed ngħid li għandi dal-kriterji tiegħi. Ma pija però l-elettorat tagħna hemm barra irid ikun ftit iktar realistiku. Il-bniedem ikollu bżonn jistrieħ u huwa fl-interess tagħna stess li jkollna Prim Ministru. Jkun mistrieħ u rriċarġat. Mela isma' ħammur għall-parti speċa iktar drammatika tal-karriera tiegħek mela inti issa f'dal punt iddeċidejt li se tikkontesta għal mexxej tal-Partit Nazzjonalista. L-ikbar kompetitur tiegħek dak iż-żmien kien John Dalli. Kellimt ma' xi nies qabel ma mill dal-podcast biex nifhem naqra traġiet politiku tiegħek u dan il-mument issemma ħafna. U qalu li r-relazzjoni tiegħek ma' John Dalli kienet waħda komplikata. To put it mildly. Iva, però insomma, mhux ma' John Dalli biss ir-relazzjoni tkun komplikata fil-ħajja politika, għax il-ħajja politika f'partit politiku hija mimlija il-ħin kollu minn tiġrija, minn tellieqa.
Hija tellieqa kostanti għax inti trid tinfluwenza lil partit tiegħek biex jimxi f'ċertu direzzjoni li inti tkun tagħmel fiha. Bad fl-aħħar imma trid taċċetta li jekk tittieħed deċiżjoni tbaxxi rasek għax inti parti minn grupp. U fil-fatt kienet din il-ħaġa li semmew li qalu li John Dalli qatt maċċetta li tilef kontrik. Jista' jkun ma ngħaddix ġudizzju fuq John jekk aċċettax jew le fuq inaf illi ħdimna flimkien fuq ċerti affarijiet spiss qbilna u spiss ma qbilniex ukoll fuq ċerti affarijiet, però finalment ma noħodix kontra latija u laqqas ta' oħrajn illi wkoll ma qablux miegħi u ma kinux il-ħin kollu miegħi fil-mixja politika tiegħi anki bħala kap tal-partit u jew bħala Prim Ministru. Ġraddi. Tħoss li inti u John Dalli tirrappreżentaw żewġ simbolikament intom żewġ entitajiet kompletament fuq l-oppost tal-spettru politiku meta niġu għal kongruenza morali. Mux ta' ngħaddi ġudizzju fuq il-kongruenza morali jara kulħadd jien nara tiegħi u jien responsabbli għall-aġir tiegħi. Ġudizzju fuq il-kongruenza morali ta' oħrajn mhux ta' ngħaddi ġudizzju fuq il-pożizzjoni politika u nerġa' ngħid fuq issues politiċi kien hemm momenti fejn ma qbilniex. Imma mhux biss ma' John. Jiġifieri kien hemm f'medda ta' snin kien hemm deputati, ex-ministri, ministri oħrajn li kellna kwistjonijiet li ħansemmilek ħaġa waħda pereżempju bħala eżempju biex tifhimni xi rid ngħid. Il-Partit Nazzjonalista kien il-partit illi fehem illi għall-anzjani f'pajjiżna kellna bżonn noħolqu servizz ġdid magħmul minn djar tal-anzjani fil-komunità. Fejn qabel il-kunċett kien inti għandek ħasserħ u l-anzjani hemmhekk imorru, mentri il-Partit Nazzjonalista kien ħareġ bil-kunċett le aħna nagħmlu djar tal-anzjani mifruxin ma' Malta u kollha biex dak li jkun ma joħroġ mir-raħal tiegħu anke jista' jkun jibqa' fir-raħal. Da kien brillanti fl-opinjoni tiegħi, niżil li jasel. U kulħadd kien qed jaqbel fil-Partit Nazzjonalista. Ħlief li kien hemm min qed jagħmel l-argument li nagħmlu d-djar tal-anzjani, però nagħmluhom isu residenza, hotel. U jiena kont nagħmel l-argument ma stenna daqsxejn. Jekk xi ħadd b'saħħtu biżżejjed biex jidħol f'dar tal-anzjani li hija hotel, allura jibqa' d-dar. X'hekk ejja nagħtu servizz biex dak li jkun jibqa' d-dar. Mentri d-dar tal-anzjani ejja nagħmluhom, imma nagħmluhom attrezzati biex jieħdu fihom nies li ma jistgħux jibqgħu jgħixu d-dar. U kien hemm ovvjament dan il-konflitt ta' policy jiena aktar milli biex ta' dak li stqarru li ċertu wħud u naħseb hija l-konklużjoni li ġbiet jiena wkoll li intom ma qbiltux mhux fuq termini ta' policy. Intom ma qbiltux fuq termini ta' affarijiet li kienu ħafna iktar okkultati. Ħansaqsik mistoqsijek, li kieku John Dalli rebaħ l-elezzjoni u saru mexxej tal-Partit Nazzjonalista, int kont tkun komdu f'partit immexxi minn John Dalli? Kien ikun l-għażla tal-Partit Nazzjonalista, kien ikun il-kap tal-partit, kien ikun il-kap tiegħi u kien eventwalment ikun Prim Ministru tiegħi u ta' kulħadd. Jiġifieri bħal kollox però kieku jagħmel xi ħaġa li jiena u minnu li jien ma naqbilx magħha san u ngħid jien ma naqbilx magħha di. Jiġifieri kont tibqa' fidil lejh. Kont nibqa' fidil lej il-Partit Nazzjonalista li kellu l-kap tiegħu u minnu. Issa seta' kien John u seta' kien xi ħadd ieħor, mhux neċessarjament John biss. Ngħidlek John huwa bniedem intelligenti. Bla dubju. Ġab bidliet kbar ukoll fl-istruttura tal-ekonomija Maltija. Il-focus, il-peace tiegħi, mhux peace, il-focus, il-kelma bil-Malti, il-kalamita li ġibdet lili lej il-politika u għal-qasam soċjali. Jiena niddeskrivi li l-nifsi bħala persuna li huwa li fem il-politika hija strument biex fil-qasam soċjali intejbu l-pajjiż. Issa biex ittejb il-pajjiż trid ekonomija b'saħħitha, trid kollox, inkluż ukoll trid lil min jara lil pajjiż biss mill-angolu tal-ekonomija kif is-saħħa. Jiena nemmen li f'żewġ affarijiet jiġu flimkien. Il-shift fil-każ tiegħi danu ma jfissirx li allura li kieku kien John kienet tinbidel di kienet tiqpa u konna niqpa u probabbilment naħdmu flimkien. Ma kien ikun kompromess fis-sens ħansaqsi ħaniqafhem u mbagħad għandi xi mistoqsijiet oħrajn. Kien ikun kompromess? X'jiġifieri kien ikun kompromess? Li jiena minkejja li ma naqbilx ma litos ta' kif Dalli jagħmel il-politika, ħanibqa' fil-politika
biex xorta waħda nkun nista' nagħmel Biex ninfluenza- this idea li semmu li ħafna nista' from inside but against kind of. Biex tinfluenza anki l-aġir tal-tfassil tal-politika internament fil-partit. Mela, żguru, inkella li tagħmilha tal-ġifa, ċedi u tajt isma' jiena ma lħaqx dak li saru mela ħanitlaq il-barra, ma dak mhux l-atteġġament ta' min irid verament juża l-politika biex iġib bidla tajba Issa, għas nista' ngħidlek kemm, insomma ħanajdilek, kemm kien hemm uħud li tkellimt li kienu qrib il-Partit Nazzjonalista li għattu ma' intervista l-Gonzi, li din l-epoka li jom kienet tfisser ħafna u jina nitkellem dwarhom, ma nafx jekk inti tapprezzax kemm kontu rappreżentattivi ta' żewġ direzzjonijiet differenti ħafna li setgħu jieħdu il-Partit Nazzjonalista. Iva. Ħana biċċa li hija li eventwalment inti kont ġaltu jirreżenja l-ġon għax kien hemm xi dubji u kien hemm dik il-quote li dejjem naffiġa li hija inti xtaqt kabinet without a shadow of a doubt xi ħaġa hekk. And that was in 2004 tajtu jien bid-dati diżastru skużani. Erba, meta sir Prim Ministru jiena u għamilt l-ewwel kabinet. Tajtu l-wol fil-kabinet. U kulħadd saqsa fl-2004. Għalli għajin fl-2004 zammejt il-Ministeru tal-Finanzi taħti. Ġifieri jien kont l-ewwel Prim Ministru li sirt Prim Ministru u Ministru tal-Finanzi. U l-ewwel mistoqsija li l-ġurnalisti għamluli dakinhar li jien ħabbart il-kabinet għax fettillek zammejt il-Ministeru tal-Finanzi taħt ismek. U mhux tajtu dak iż-żmien kienet ovvja lil John Dalli għax hu kien il-outgoing Minister of Finance. Għallu li l-risposta tiegħi dak iż-żmien kienet jinħares lejn il-mera u skoprejt li l-aħjar Ministru għall-Finanzi kont jien. Dik kienet ir-risposta tiegħi. Ma kienx risposta intenzjonata li tkun arroganti. L-iskop warajja kien da li jien mill-bidunet kont ħad deċiżjoni wara li konsultajt ma' nies illi għal Malta kien importanti illi aħna nissieħbu fl-euro. Indaħlu il-munita. Taqilbu l-valuta. Naqilbu l-valuta. Sa mill-ewwel ġranet wasalt għal dik il-konklużjoni. Wara li konsultajt. U kont taħseb li kont aħjar minn John biex tagħmel. U kont mhux kwistjoni ta' aħjar. Le. Imma għaliex jekk inti tkun il-Prim Ministru birridni fidejk, id-deċiżjonijiet int toħodhom u kulħadd ikollu joqgħod għalihom. U realizzajt li biex namlu l-bidla għall-euro f'temp ta' 3 snin, id-deċiżjonijiet tant kienu sa jkunu diffiċli, ibsin biex tamilhom u rridu ċertu tip ta' approach, li bil-fors l-uniku mod li kelli nagħmilha dik kienet bil-inżomm il-Ministeru tal-Finanzi taħti. U dalli kont tajtu Foreign Affairs idejli. Eżatt. U bat għalfej kont kaċċejtu għax kien hemm dubju ta' korruzzjoni minn ħata John. Eżatt. Kienu saruli rapporti fuq żewġ affarijiet illi jiena kont iddeċidejt illi nirreferihom lill-Awditur Ġenerali biex jinvestigahom. U kont battal John, ġibtu kien imsifer għatlu ejja lura issa, kien ġi lura l-uffiċċju għatlu John, għatlu ħanajlek, jien mhux sanaddi ma jien għandi daw ir-rapporti. Jien daw ir-rapporti ma nistax norqod fuqhom, sanaddihom lill-Awditur Ġenerali ħajinvestigahom. Sadattant jiena ma rridx Ministru li huwa taħt investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali u ta' Kummissarju ta' Pulizija u x'inhu. Okay? U allura inti jkollok tirriżenja. U inti jkollok tirriżenja. Kien għatlu tatini ittra ta' riżenja u kien tajli l-ittra ta' riżenja dakinhar. U jien kont għamil press conference u għattisma. U għacċetta jew kien hemm protest. Ma ħax pjaċiru. Imma segwa, naħseb segwa l-loġika tiegħi, nax tajjeli, ma poġġejtux daru mal-ħajt, għalija, ma tajjeli riżenja. L-istorja però mhix sempliċi daqshekk, għaliex l-Awditur Ġenerali investigom, di l-akkuża investiga partikolari. Kien xi tamir mediku u l-biljetti tal-ajru. Le, qed tara kemm iħawdu n-nies. M'hemmx kwistjoni. Iva, fuq di iva, tivverifika ftit il-fatti tiegħek, għandek tim ta' nies jivverifikaw il-fatti. Għajdilhom jivverifikaw. Ma kienx hemm issue ta' magni tas-saħħa u tal-isptar, eċetera. F'dik ċirkostanza kien hemm issue li kellha x'taqsam ma' biljetti tal-ajru li kienu qed jixtraw. It-tieni waħda kienet tajba. Ma kien hemm xi ta' tamir mediku wkoll ta' dalli. Le, mhux fuq din. Mhux fuq din il-kwestjoni. Ma tant kien hemm dalli. Le, ma mhux fuq din. Ma kienx u febda ħin ma kienet kwestjoni li qamet biex tiġġustifika it-tneħħija
ta' ministru. Jiġifieri li tajt il-ministru di mhix ċajta li inti tibgħat tal-ministru tajtlu int se jkollok twarrab. Ma mhux dik il-korrettezza politika li kont qed tisħaq le żgur, ma mhux faċli, orajt jiġifieri u twarbu mhux għax qed tikkundannaħ u qed issibu ħati. Imma għaliex qed tajt, int trid tiġi investigat u l-investigazzjoni sa jagħmilha minnu responsabbli għall-uffiċċju tal-awditur biex ikun jista' jasal għal konklużjoni jew. Meta ħadd dik id-deċiżjoni, ħadd ukoll f'konsiderazzjoni li dik l-akkuża ma seħħitx vakum imma kellek il-każ tal-Mixer Limited, tal-Midmed Bank, il-beħ tal-Midmed Bank, eċetera, eċetera, u qed nitkellmu nerġgħu fuq l-istess persuna. Ngħidlek. John, huwa l-istess raġunament li għatlek fil-bidu ta' din il-konverzazzjoni tiegħi miegħek. Illi fil-politika mhix bħal qorti jġib li l-evidenza mela pa' ministru sakemm tiġi l-evidenza, mbagħad ma li tiġi l-evidenza inneħħik. Fil-politika maħniex qorti, aħna politika. Mela intefa' daddell. Jider u li daddell hemm ċertu elementi li jista' jkun li idaħlu dubju. Dak id-dubju hemm bżonn jitneħħa għal ġid tiegħek u għal ġid tal-pajjiż. U allura int qed tintalab titwarrab ministru sakemm issir din investigazzjoni. Din l-investigazzjoni saret kienet fuq il-kwistjoni tal-biljetti tal-ajru. Tajjeb, għaliex kienet waqfet kumpanija u l-biljetti tal-ajru mill-Ministeru tal-Finanzi kienu qed jinxtraw kważi kollha dejjem minn l-istess kumpanija. U tqajjem suspetti. U l-kumpanija kienet Gaucho Board shipping ma li le. Gaucho Board xi ħaġa. Ma kellax taqsam xejn ma' shipping, kienet kumpanija li kienet tipprovdi l-biljetti Resources Limited li kienet shareholder f'Gaucho Board. Pero ħallini ħan ispiċċa sa din l-istorja kollha għax an eye opener fis-sens ta' mela eventualment għaddew 3 snin sakemm wasanna lejliet viċin ħafna l-elezzjoni ta' 2008. U l-rapport tal-Awditur Ġenerali għadu ma ġiex għandi. Dar rapport sa jiddetermina issa jekk hemmx fatti jew inkella le. Jiġi l-Awditur Ġenerali għandi jgħid li jiena r-rapport l-estejtu. Qegħdin lejliet l-elezzjoni. Għalli però jiena t-terminu ta' żmien tiegħi bħal-awditur skada. Għalli allura dar rapport ma sax niffirmah. Għatlu ġiġifieri ma sax tiffirma. Għalli għax jiena l-kariga spiċċat. Għatlu jekk inġib extension tiffirmaħ u naqtlu għad il-kwistjoni, ħankun naf fejn qiegħed jiena. Għalli iva, avviċinajt il-Dr. Sanda iż-żmien u għatlu nistgħu niftehmu fuq extension għall-Awditur Ġenerali u mbagħad l-Awditur Ġenerali ġdid isir wara l-elezzjoni l-ġejja min jirbaħ. U l-risposta kienet le. Bl-raġunament? Saqsix li saqsi li minn għalli le. U għallura jina ġejt dari mal-ħajt fejn naf li il-rapport u għal-est. Pero mux iffirmat, ma jistax jiġi iffirmat. U batta l-auditur għatlu Tony, mandiċ permess biex nestendi, għatlu ma dar rapport issa. Isib il-ħtija jo le? Għalli le, ma jisibx. Issa jina ġejt f'dilemma mela fil-kuxjenza tiegħi li l-Awditur Ġenerali li ġi inkarigat minni biex jagħmel l-investigazzjoni qed jgħidli li ma rriżultax li kien hemm ksur tal-liġi jew xi ksur ta' xi regolament. Jista' wieħed jgħid messu qatt iktar attent imma mhux xi ksur. Dan raġel huwa sospiż mill-Ministru u jiena għandi dar rapport tal-Awditur. U għat battal Ġon għatlu għekmu. Għatlu dar rapport ma nistawx nipublikaw, għax mux iffirmat, jiġsemma jiġi publikat iktar il-qoddim. Għatlu ma di situazzjoni. Għatlu jinsa namel press conference, għatlu jek tritejja kun miħaj, namlu press conference fl-imkien, u najdu l-fatti kif ir-riżultaw. Għaxek il-ġustizja titlob, l-irġulija, u għamilna dil-press conference fl-imkien, again, on record, u spiegajt tam kollu x'kienet u ma kienieċ dil-istorja. Issa, etnajt, kif l-affarijiet mela, twarrab minn ministru, aċċetta li joffri ir-riżenja tiegħu, saret l-investigazzjoni, waslet il-konklużjoni, dik il-konklużjoni kien hemm diffikultà biex tiġi formalizzata, però l-ġustizzja talbet li jiena I put the record straight. I put the record straight. Però kien hemm nies li dik ir-rikonċiljazzjoni pubblika ħadu minna moment fejn dew isiru iktar ċiniċi fuq il-politika Maltija. Għed tifimni xatnajlek fil-sens li kien it was an experienced political move. Imma il-ġustizja fil-relazzjoni ta' bnejn il-bnedmin, xanda tkun għajt. Immaġina ġvi għandek auditur, inkarigat biex jinvestiga. Ma investigajt jien, auditur.
ġenerali tal-gvern da, mhux awditur ta' xi ditta tal-awdituri, xogħlu huwa preċiż da. Għamel l-investigazzjoni fuq din l-akkuża, mhux fuq affarijiet oħrajn li kulħadd joqgħod isemmi, fuq din. Ir-raġuni għaliex tneħħa mill-Ministru. Il-konklużjoni ġiet marfa lili, il-rapport eventwalment ġie publikat u jiena imxejt dak li nħoss fil-kuxjenza tiegħi kien ġust li nagħmel. Inkella konti se nkun inġust mal-persuna konċernata. Jiena minix magħmul hekk, issa tgħidli l-konvenjenza politika, imma l-inti imma l-ħares issa il-deċiżjonijiet jittieħdu skont il-konvenjenza politika hekk biss. Il-konvenjenza politika tikkalkula, ma mhux jiddetermina l-affarijiet, ma nridux nkunu naif, ma mhux jiddetermina, imma l-ġustizzja mal-persuna tiġi trattata b'da. U minnu l-persuna seta' kien hija l-ażis u seta' kien ġikku poplu, ma jinteressanix. Inti xorta bħala mexxej ta' partit għandek l-għażla li tajt isma' guys aħna da għandu distensila ta' dubji fil-kamra kif inħossuna dwar u għadu bjuż l-bniedem iva le ħandaħluħ, ħanaċċettawh, inti dik is-seta kellek. Kelli dik is-seta u żgur, ma tinsix, maħniex qed nitkellmu fuq xi ħadd li qed jersaq li l-politika l-ewwel darba qed tażlu bħala kandidat. Da persuna li kien stabbilit fil-partit, kien f'karigi importanti fil-partit u fil-pajjiż, ma taqbadx u tarmi persuna hekk kif ġipu laħa, issa jkun hemm insinuazzjonijiet la u lem u jkun hemm kwantità ta' insinuazzjonijiet fuq ħafna nies. Tajjeb ma jiena naf nies. Issa ma nafx mill-liema kamp, mhux sa nsemmi mill-liema kamp kienu ġejjin li jagħmlu ħafna allegazzjonijiet, għaddew sentejn, u mbagħad marru jitolbu skuża lil persuna partikolari għax irrealizzaw li kienu żbaljati kompletament. Tajjeb issa mhux ta' noqgħod insemmi, imma nafhom daw bħala fatti. Tajjeb għax xi ħadd ikun għal xi ħaġa u f'daqqa waħda ġrew biha. Però mingħajr ma jkunu investigaw sew il-fatti joraw għalmenu verifika tal-affarijiet kif isiru. Eventwalment inti battu kummissarju għall-Unjoni Ewropea. Ħafna jgħidu li kont qed teħles minn rivali politiku. Imma di smajta kemm il-darba u naturalment kulħadd jagħti l-interpretazzjoni tiegħu. Il-verità hija di. Jiena ippruvajt inħaddem policy li min jokkupa karigi għoljin fl-Unjoni Ewropea jagħmel term wieħed biss. Ma kienx faċli dil-policy għaliex il-kummissarju ta' Malta fl-Unjoni Ewropea kien Joe Borg. Bniedem brillanti, onestissimu, serju, kompetenti li kien involut fin-negozjati kollha flimkien ma' uffiċjali oħrajn, semmi Richard Kakia Karwana oħrajn. Ma u għedji naturalment, imma Joe Borg kien il-persuna ideali għal dik il-kariga. Okkupa dik il-kariga għal term. Jien waħda mill-iktar affarijiet diffiċli, waħda minnhom, kienet li nibat għalih u ngħidlu ġew, minix sa nerġa' nikkonfermak bħala kummissarju. Ovvjament, u man bħalma jien u ma ħax pjaċir din-deċiżjoni. L-istess ippruvajt nagħmel f'karigi oħrajn, ma rnexxilix f'waħda li kienet il-kariga li kien jorkupa Tony Borg Marte fil-qorti tal-ġustizzja li għal raġunijiet differenti ma stajċ nisforza li jkun hemm bidla, apparti li Tony huwa bniedem ieħor kompetentissimu ġifieri imma bija. Imma mill-għażla mix-xelta kollha ta' nies qrib tiegħek politiċi. Għalfejn John Dalli. Għalfejn John Dalli. Għaliex kien wasal li messaġġ illi hu kien interessat fiha dil-kariga. Jien kien hemm mux sa nidħol f'ħafna dettalji, ma kien hemm żewġ persuni li kienu interessati għalija dil-kariga. Nej. U jien rid niskopri jekk hux veru jew le. U battalih u għatlu John, għatlu inti bis-serjetà interessat. U kien qalli iva jien interessat għalija, għatlu għax di mhux sempliċi hekk, jiena nkun irrid navviċina dak iż-żmien lil Barroso, l-President tal-Kommissjoni, irrid nagħti l-isem, jiċċekkjaw l-isem minn qabel, eċetera, u dan affarijiet kollha. Għatlu jekk interessat, nesplora di triq. Xaħat ieħor li kien ukoll interessat, kontatlu orajt, imma iktar għandi bżonn nokaw milli għandi bżonn nokem. Wara li kelli dil-konverzazzjoni ma' John, kont kellimt ma' Barroso u għatlu ismatlu aħna qed nikkonsidraw sottomettu tal-isem. Kont għadni ma tkellimx laqas mal-kabinet, rid nara daqsxejn reazzjoni tiegħu. Kien qalli isma' tsabtu ju, qalli tħallux għall-aħħar. Għaliex jekk l-isem ta' Malta jiġi tard, inkun tiġa allokajt il-portfolios u ma tkunx tista'
Tinnegozja l-aqwa portfolio. Għax fil-fatt il-portfolio tas-saħħa huwa wieħed ta' importanza pjuttost imdaqsas biex tam. U kont bidew u jiena bdejt nissoundja ftit il-sħabi fil-kabinet, x'inhi l-pożizzjoni u ħadd ma qalli le. Però John baqa sal-aħħar ma tanix risposta iva jew le. Sakemm jiena qafastu għatlu John, jekk m'intix sa tatini ir-risposta saħada pitada, sa jiskadin sa nkunu l-aħħar pajjiż li sottomettejna l-isem tat-kummissarju, għatlu u sa jkolli allura nieħu deċiżjoni differenti. Għatlu trid ittini risposta saħda. L-għada tani risposta u għalli kollu sew. U jina għaddejt l-isem l-Barroso u eventualment dak l-isem ġab l-approċ il-persuna tiġi ma taqbaċu tamil komissarju trid taddi minn eżami inkluż sittings, seduti, twal, miftuħin, drillings, kbar, miftuħin għal pubbliku fuq il-television, etc. fej jesponulek kollox, id-difetti kollha possibbli iġibulek f'dak isim. Mhux għandhom sistema differenti minn tagħna. U John mar għaldi u faċċa da drilling kollu u tkellem ma' Barroso u eventualment nafu li jingħata portfolio li kien ta' sustanza. Bħalma anki Joe Borg kellu portfolio bħala kummissarju importanti li kien il-fisheries u kien qasam marbut mal-baħar u mal-Mediterran, eccetera. U John ingħata qasam importanti ħafna tas-saħħa. U bdiet minn hemm l-istorja. Ġifieri ir-raġuni ma twildi l-għażla tiegħu ma ġietx minn għandi, ġiet għaliex persuna partikolari kien tkellem miegħu u kien ġiew qalli John Dalli huwa interessant. Jien xi ħadd kien qalli li you couldn't be in the same room, eh? Le, mhux vera, ma ifhimni jkun hemm tensjoni issa jiena ma rridx ninħeba mir-realtà, jiġifieri jkun hemm tensjoni għax aħna kulħadd kellu l-ambizzjonijiet tiegħu u jien kelli responsabbiltajiet tiegħi u kellu l-ambizzjonijiet tiegħu. Jien kont kap tal-partit, imma jien kont naf illi hu kellu ambizzjonijiet għal dik il-kariga kemm qabel, kemm waqt u anki wara naħseb jiena. Eventualment insomma dalli mar l-Ewropa u faq il-każ tal-isnus. Li kien kas imbarazzanti ħafna għal Malta, meta inti tella l-klassifika tal-iktar skandli kbar fl-Unjoni Ewropea dejjem jitla x'imkien fil-klassifika. Il-proġett Ewropew kien xi ħaġa li llum qed niskopri li anke fl-87 kontu diġà taħsbu li timor l-Ewropa. U inti batti l xi ħadd li waqana wiċċna l-art wara dak ix-xogħol, dak l-impenn, dak il-goodwill kollu. Ekku, u jiddispjaċini li Malta kellha tgħaddi minn dak il-mument imbarazzanti għaliha. Bażla li kont għamilt jiena, imma dik l-għażla kienet ittieħdet nerġa' ngħid f'kuntest fejn kont fimt jien dak iż-żmien li kien persuna kompetenti li tista' tagħmel kontribut pożittiv bħala kummissarju fl-Unjoni Ewropea. Għax kellu l-intelligenza u l-kompetenza diplomatika. L-intelligenza u l-kompetenza. Però kien hemm xi ħaġa aktar underlying li naħseb kellna ħafna evidenza tagħha l-aħħar mistoqsija fuq dalli. Kien żball enormi li fit-2008 ma warrabtux? Le, għaliex kelli nwarbu. Meta jiena kelli rapport tal-awditur li qal illi ma sar xejn ħażin. X'kienet tkun ir-raġuni tiegħi li nwarbu? Jien ma rġajtx għamilt ministru dak iż-żmien. Qed ngħidlek in hindsight, sewwa mhux dak il-ħin. Issa tħares lura u tajt isma' l-qasba ċaqċqed darba, tnejn, tlieta, erba' l-qasba saret irmiet. L-awditur qed jgħid li id-darba ma sibniex u forsi hawnhekk ngħidu wkoll jiena xi ħaġa fuq il-kompetenza investigattivi tal-pajjiż għax meta mbagħad Sinjur Dalli ħareġ barra minn Malta u kien hemm aġenziji ħafna iktar kompetenti jidher minn tagħna, da mal-ewwel inqabad. U aħna konnilna nisimgħu dwar potenzjalment kien għamel da snin kollha. Taħseb li fi-2008 kellu jiġi sidelined? Fit-2008 ikkontesta John Dalli kontesta l-elezzjoni ma' kandidati oħrajn. U tela elett b'numru qawwi ta' voti. Ma fejt tidħol political expediency, ma you can't silence someone such a huge cohort of votes. Ma kif tista' twarrab il xi ħadd u tgħidlu jien mhux se naċċettak bħala kandidat. Meta sa dakinhar mhux m'għandek ebda prova, għandek rapport tal-awditur fuq issue partikolari, issa għajdut kien hemm fuq affarijiet oħrajn.
Pero fl-ebda waħda minn dak tinsejx jiena inti kellek fuq il-programm tiegħek lil John Rizzo, kummissarju tal-Pulizija. Tajjeb, fi żmien li kont nafdaħ bajnejja magħluqin u kont kull meta kelli xi forma ta' xi ħaġa, kont ngħidlu John di fidejk, investiga int, ikun min ikun u ta' senza rispetti, ta' tixkas ikun min ikun. U jien eventualment dak li tiddeċidi nimxu bih. Jien kelli kummissarju tal-Pulizija li investiga f'affarijiet li kellu jinvestiga, f'ċerti affarijiet fejn wasal għal konklużjonijiet, ittieħdu azzjoni f'oħrajn ma fejn ma wasalx għal konklużjoni, ma tieħidx azzjoni, ma mhux hekk għandhom isiru l-affarijiet. Mela għandna nimxu bil-guffaġni ta' Ma konx ta' high risk, forsi ma tistax tajdu, alright bros, ma tidħolx għal elezzjoni, bil-kandida xurek, forsi dik semmek kienu kun kastik u ta' wisq peace. Pero la darba mbagħad ġielet, ma konx tagħmel risk assessment u tajt dan high risk dal-bniedem, aħjar ma tofx ministeru, żgur għal aħjar ma nibatux l-Ewropa. In hindsight, wieħed jista' jagħmel dik ir-riflessjoni vera. Imma in hindsight hija fairy tale. U dan huwa proċess riflessiv ta' fil-verità. Ġifieri kieku tkun taf x'ħajiġri id-deċiżjonijiet tiegħek ikunu ħafna iktar, ma kieku tkun taf x'ħajiġri u kieku waqgħu kiser siju, ma tkunx taf x'ħajiġri. Il-kompetenza tiegħu kienet l-element illi dak iż-żmien u anki wara konsultazzjoni interna, issa jiġifieri konsultazzjoni interna jkun qed tkun deċiżjoni tal-kabinet, mhux biss deċiżjoni tal-kabinet, imbagħad il-proċess kollu ta' verifika tiegħu fl-Unjoni Ewropea ma ħareġ xejn minn dan kollu li seta' jitfa' dawl fuq għax kieku kien jiġi rifjutat. Xejn. Issa wara kulħadd bravu, hekk ġara. Mela, ħanelek, ħajkolna bżonn naħdu pawża għax tara 11:30 u il-cater idu narfuha li il-lover boy ħajdu naqlek tarmana. Romantiċi intom jew? Jiena nagħtak romantiku. Jiena insomma ma tantx, jien ma tantx. U Kate? Kate dratni issa, ġifieri Kate kienet. Imma biżmien naturalment, imma llum aħna feranin għandna 9 neputijiet illi joħdunna l-ħin kollu tagħna u allura jagħmlu l-ħajja romantika automatikament, ngħidlek il-pura verità. Mela ħanaħdu pawża żgħira. Isma' jekk tixtieq, aħna għandna servizz tal-ikebs ovvjament. U wasluku mela nagħmlu hekk. Fil-każ iktar Nagħmlu grok faċli. issa u l-maple għadd tal-hops party żgħir tlaqna. Mela, break Le, żgħir. għax fil-każ ngħidilha ma tħabber rasa xejn ma Ħabel rasa xejn ħamas lejjin. Jien. Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa ta' hekk jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/John Mallia u tina daqqatit fis-sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bicep bħal da bro. Tidħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Mela, il-biografija politika tiegħek speċa traġit tiegħek kompla 2004 Malta fidejk. In a sense, ovvjament. Within a democratic context, sewa, ma sirx ix-xata Malta. U naħseb il-priorità dak iż-żmien kien l-Ewropa li Malta tagħmel dan it-traġit għal jew transizzjoni. Li kien speċjalment l-ewwel sena sentej kienu diffiċli immens. Għaliex l-ewwel sena ta' sħubija f'daqqa waħda is-suq Malti infetaħ għal dulluvju ta' prodotti li kienu ġejjin mill-Ewropa. Xi ħaġa li qabel ma tħanna fl-Unjoni Ewropea ma kienx possibbli għax Aqarbek il-majk jekk jogħġbok kemm aqrabulek jiena. Ħarirek u hekk tajjeb. Jiġifieri fl-ewwel ta' Mejju tal-2004 f'daqqa waħda is-suq Malti infetaħ għall-importazzjoni u jien niftakar dak l-ewwel ġimgħat tiegħi bħala Prim Ministru bil-protesti li kienu qed ġejjin mill-importaturi Maltin u mill-manifattura Maltija,
illi dal-prodotti kollha ġej minn barra u ħalib u ġobon u perżutijiet u dan affarijiet kollha dawk kienu sa joqtlu il-negozju Malti. Mentri aħna dejjem minna illi eventualment il-poplu Malti jagħmel l-għażla bej l-affarijiet li jkunu friski u l-affarijiet li ma jkunux friski. U l-affarijiet friski Malta jkollha l-vantaġġ. Allura ħalib, l-affarijiet tal-bidja Maltija, eċetera, eventwalment tirbaħ fuq il-perċezzjoni tal-poplu Malti. Imma l-ewwel sena kienet straordinarjament diffiċli. U kienet diffiċli għax il-Maltin bdew jesperimentaw bil-prodott barrani u kienet iktar il-biża l-imprenditur Malti li kienet jaħseb. Il-Maltin kienu qed jesperimentaw bi prodott barrani, bi prodott tal-Ewropa. U għamlu sew għax fl-aħħar mill-aħħar vantaġġ għall-konsumatur għax inti tittara kollox iskubija fl-Unjoni Ewropea. L-argument tagħna kien li huwa wkoll ta' vantaġġ għall-konsumatur se jkollu għażla ikbar, jażel li jritu bil-prezz illi jkun l-iktar konvenjenti għalih, basta jkun ta' kwalità tajba. Eventualment, is-sena, l-affarijiet kienu settiljaw u l-għażla tal-Maltin bħala konsumaturi bdiet iddur definitivament favur dak li il-Maltin kienu jikkonsidraw bħala friski u xnafin. Imma il-pressure kien qawwi u jiena bħala Prim Ministru f'dak iż-żminijiet, naturalment di kienet parti importanti mill-ewwel perjodu ta' tranzizzjoni. Ridna sadattant naġġustaw il-mod kif naħdmu, il-Parlament tagħna jrid ilaħħaq ma' dak il-kwantità ta' liġijiet li kienu qed jgħaddu. Il-ministri tagħna b'differenza minn qabel kien qed ikollhom isifru regolarment biex jattendu laqgħat ta' ministri sħabhom fl-Unjoni Ewropea. L-operat kollu tal-gvern u tal-parlament innifsu imbidel radikalment. Il-pressure tax-xogħol sploda f'daqqa waħda. Imma aġġustajna u anki meta tqabbel il-performance ta' Malta ma' pajjiżi oħrajn li kienu għadhom kemm issieħbu fl-Unjoni Ewropea, Malta kienet fuq ta' quddiem net. X'inhu ma l-kriterji biex naslu għal dik il-konklużjoni? Kemm pereżempju deċiżjonijiet, il-liġijiet ħanpoġġuha b'mod li tinftiem. Il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea kull pajjiż imbagħad irid jagħmel proċedura interna biex isiru liġijiet tal-pajjiż biex iwettaqhom. U Malta kienet fost dawk l-iktar pajjiżi li kienet qiegħda teffettwa id-deċiżjonijiet biex Malta il-kwalità tal-ħajja tagħna tiġi viċina hekk mhux daqs, idealment daqs, il-kwalità tal-ħajja ta' pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Il-kunċett kollu tal-Unjoni Ewropea u s-solidarjetà bejn il-pajjiżi kien propju dan. Illi il-pajjiżi li huma l-inqas żviluppati oħrajn jitilgħu fil-livell tagħhom u joffru liċ-ċittadini tagħhom standard of living simili bħal-medja tal-Unjoni Ewropea. U Malta bdiet dar-vjaġġ u bil-mod dejna nimxu. Kemm konna l-bot mill-standard? F'ċertu waqsma konna l-bot, f'ċertu setturi konna l-bot, fuq kontrolli ta' kwalità, fuq kriterji ta' x'prodott qed poġġi fuq is-suq, fuq ċerti affarijiet konna kien tfadlilna ħafna xogħol x'nagħmlu. Anki għal dak li għandu x'taqsam drittijiet tal-ħaddiema. Jiġifieri biex inġibu l-liġijiet tagħna in line mal-standards Ewropej ħadna perjodu ta' żmien. Bdejthom f'ċertu żmien meta jien kont Ministru għall-politika soċjali. Qabel ma tħanna. Bi preparazzjoni għall-Unjoni Ewropea jew? Bdejt jien bħala bi preparazzjoni għall-Unjoni Ewropea. Imbagħad komplet għax l-iżviluppi li bdew iseħħu kienu jirrikjedu li nieqpaw ngħaddu liġijiet li ntellaw il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema, insomma l-aspetti kollha immaġinabbli. Dak kien ma dan irrid inżid id-deċiżjoni li ħadd fil-bidunet illi eventwalment kien ikun fl-interess ta' Malta li tissieħeb fil-Munita Ewropea. Inbidlu mill-lira Maltija għal-Munita Ewropea. Li jiena l-pariri kollha li rċevejt anki minn ex-gvernaturi tal-Bank Ċentrali Maltin kienet isma importanti ħafna li dal-pass noħduh. Issa dik kienet tfisser biex tidħol fil-żona tal-euro u iġġib l-euro mhix ma tiġrix hekk trid tilħaq ċertu benchmarks li kienu jidru impossibbli. Jiġifieri jekk aħna kellna deficit fit-2004 li kien pressa poco bej il-5-6%, dak il-5-6% ridna nniżluh f'termini ta' 3 snin għal taħt 3%. Li tfisser għal min ma jifhimx f'dan l-affarijiet li ridna innaqsu l-ispiża tal-gvern kemm nifilħu u nżidu l-effiċenza tal-gvern f'dak li jipproduċi. Kienet tfisser fil-prattika it-tarzna trid isolvija. Ma tistax tiqpa' ikollok tarzna li inti titlef 27 miljun euro fis-sena fuq għadi. U li l-Unjoni Ewropea kienet għaltilna is-sussidji. Kemm kienet tila titlef daw iċ-ċifri tarz?
minn pratikament minn żmien li twaqfet it-tarsna kienet titlef jekk taqra l-istorja anki ta' żmien meta konna għadna taħt kolonja, meta konna għadna kolonja tal-Ingliżi, it-tarsna kienet tgħix fuq is-sussidju tal-Gvern Ingliż u fuq il-militar, meta telqu l-Ingliżi, it-tarsna ippruvat fuq saqajja però ma rnexxilix. Meta bdejna ninnegozjaw mal-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Ewropea mill-ewwel kienet qaltilna ma tistgħux tkomplu bis-sussidji, tridu tagħmlu terminu ta' żmien. Jien fi żmieni meta kont Ministru għall-Politika Soċjali, il-Difen Akademi kien qalli idħol f'diskussjonijiet ma' Workers Union biex isir ir-riforma fit-tarsna, ħanippruvaw insalvawha. Innegozjajna ftehim mal-Unjoni Ewropea biex ituna 7 snin ċans ħalli nġibu lit-tarsna fuq saqajja jfisser li ma titlifx flus. Ma titlifx flus. Mhux neċessarjament li tagħmel il-qlieħ, imma almenu ma titlifx flus. Jien kelli diskussjonijiet ma' Tony Zarb dak iż-żminijiet u ma' Workers Union biex innaqsu n-numru ta' nies li kellha t-tarsna, daħħalna skemi ta' irtirar kmieni u eventwalment niżilna n-numru minn xi 6,000 għal xi 4,000. Meta kont tinnegozja mal-Union, kienu jarfu l-importanza? Iva, biex nkun fair iva. Kienu jifmu. U eventwalment meta innegozjajna l-ftehim mal-Unjoni Ewropea biex ikonna proġett ta' 7 snin biex nġibu t-tarsna fuq saqajja, u allura sadattant stajna nkomplu nħallsu il-sussidju għal dal-perjodu ta' 7 snin, però bl-ammont dejjem jonqos sena wara sena. L-ewwel sentejn 3 kienu suċċess, jiġifieri t-tarsna bdiet ġejja fuq saqajja, imbagħad faqqat il-kriżi finanzjarja tal-2008, 9 u 10 dak il-periodu ta' żmien. Faqqat il-kriżi tal-Libja għax inqala minn kollox dak il-periodu ta' żmien, u l-progress li t-tarsna kienet qiegħda tagħmel f'daqqa waħda tar-marrieħ. U f'dak l-aħħar 3 snin id-djun tat-tarsna, it-telf tat-tarsna reġa' beda jiżdied. U ddeċidejna għadna daqshekk. Tarsna tingħalaq, il-ftit li fadal tiġi privatizzata u nippruvaw insolvu dil-problema, dil-ferita. Meta tipprivatizza xi ħaġa? Biljun liri Maltin minn fuq it-tarsna, ġifieri da fi żmien meta mill-bidu tagħha. Fil-perjodu ta' żmien, le, anki fil-perjodu ta' żmien iktar reċenti, ħfirnila dejn li kienet qed iġġor u l-Malta Shipbuilding ngħidlhom ta' xi 700 miljun liri Maltin maħfurin. Għalfejn ma kienx tagħmel dħul għax fl-aħħar mill-aħħar hija intrapriża fis-sens ta' qiegħed tagħti servizzu speċna. L-ironija ta' dan kollu, it-telf naturalment kienu qed iħallsuh it-taxpayers Maltin. Tajjeb kull sena. Għamilhom 27 miljun euro kull sena tista' tgħid kienu qed jittilfu. Dawk kienu ħirġi mit-taxxi tal-poplu Malti. Ma min kien qed igawdihom daw? Kienu qed igawdihom il-sidin tal-vapuri. Għax ifisser li sidin tal-vapuri kienu qed jiġu t-tarsna. Jinqdew u flok jħallsu il-vera spiża biex nġibu dak il-vapur f'postu, kienu qed iħallsu bi prezz inqas. Allura huma kienu qed igawdu minn taxxi tal-poplu tagħna minn aħna maħna qed nieħdu xejn ħlief li kien hemm mument minnhom 6,000 ruħ jaħdmu, eventwalment niżlu għal 4,000 ruħ jaħdmu għat-tarsna, u eventwalment niżlu għal xi 2,000. Ġifieri aħna qed nifhmek sew, is-somma kienet li aħna ħanżommu it-talba għall-ħlas tagħna baxxa biex inkunu kompetittivi, ħalli jibqgħu jiġu l-vapuri, ħalli n-nies li għandna hawnhekk jibqgħu jaħdmu minkejja li qed nitilfu l-flus minn fuq l-intrapriża kollha. Dik il-loġika kienet li l-pajjiż ma setax jaffordja. Ma stajniex nollu l-prezzijiet? Ma li tolli prezzijiet titlef ix-xogħol kollu. Ix-xogħol jieqaf, tfalli u allura tkeċċi lil kulħadd. Ma konniex kompetittivi fuq xejn għajr il-prezzijiet. Għamilna perjodu ta' żmien. Fl-ewwel sentejn ta' dak is-7 snin li konna negozjajna mal-Unjoni Ewropea fejn iva t-tarsna bil-mod kienet qed tiġi fuq saqajja. Ninnegozjajna collective agreement ġdid, da kont jiena qed immexxi il-Kumitat tar-Riforma tat-Tarsna u għamilna sigħat twal tal-laqgħat ġieli sa nofs il-lejl fl-uffiċċju fil-Ministeru tiegħi mal-Workers Union u anki unions oħrajn u mal-imsieħba soċjali. U wasalna għal-qbil fuq il-proċess, anki fuq il-qbil il-bżonn li naqsu n-nies. Pubblikament ukoll kienu jaqblu miegħek? Iva, biex inkun fair, innota dak il-perjodu ta' żmien ma kienux isiru strikes barra jew dimostrazzjoni ta' tarsna qed ngħidu mhux ċajta. Li kienet stronghold tal-Union. Stronghold tal-Union, għal-Labour Party, kienet stronghold. Imma naħseb kien hemm l-arfin li di
Problema li pajjiżna kellu bżonn U l-Partit Laburista xi stans kien jieħu? ma fixkinniex, ben poġġija b'dal-mod, ma fixkinniex. Naturalment kien hemm il-kritika li ssir fil-Parlament u kienu saru seba' u l-iskemi u mhux skemi, eċetera. Però eventwalment meta kellna nieħdu deċiżjoni ftit wara l-elezzjoni tal-2008, 2008, f'nofs il-kriżi finanzjarja, fl-aħħar sena tal-programm ta' ristrutturazzjoni tat-tarsna approvat mill-Unjoni Ewropea meta rajna li t-telf sa jkun ikbar, għadna sa m'hemmx iktar, ippruvajna minn kollox. U rġajt poġġejt bil-qerda ma' ġew għeżjoni għattilhom isma' irridu niftehmu għal programm ta' ristrutturazzjoni fis-sens għal programm ta' eluq tat-tarsna bi programm ta' early retirement, irtirar kmini tal-ħaddiema billi nagħmlu skemi, eċetera. U nipprovdulhom postijiet ta' xogħol oħrajn jekk minn dak min jista' jaħdem u dan affarijiet kollha. Kien hemm immar jaħdem mal Eventualment il-Palumbo li ħaduha. Il-Palumbo ħaduha, imma qabel ma daħlu l-Palumbo f'tal-perjodu ta' żmien, aħna konna inawgurajna is-settur ekonomiku liħor li pruvajna ħilitna biex inkabruh u rnexxinna, kien is-settur tal-maintenance tal-arjuplani. Allura, bnejna hangar ġdid għall-Lufthansa, ġdid fjamant. Taħal Farruġ. Taħal Farruġ, hangar enormi, għax ridna li l-Lufthansa tespandi. Sadattant il-negozjajna, irrid insellemaw lil Tonio Fenek li ħadem ħafna fuq dawn l-affarijiet, il-negozjajna agreement ġdid ma' l-SR Technique. L-SR Technique hija kumpanija Svizzera illi wkoll kienet tagħmel maintenance għall-arjuplani. U ħajjarnija biex tiġi Malta u tiftaħ Malta. Naturalment ma li l-Lufthansa semaw daw tatom rashom għax ma rridux kompetizzjoni u kienu qed jgħidu li mhux se jsibu biżejjed ħaddiema u x'nafien. Imma aħna għadna kollox billi għadna lill-SR Technique u anki lill-Lufthansa illi jridu jkunu preparati jieħdu over il-min kien lest li jiġi mit-tarzna għal għandhom iħarġuhom bl-argument li daw kienu nis tekniċi. Da ma stajx tikkundanna nista tarsna billi tajdaw kollha inkompetenti jew moħħhom biex kien hemm nies bravi, teknikament bravi. U effettivament l-SR Technique u l-Lufthansa ħadu fuq il-kodba tagħhom numru ta' ħaddiema li safejna fien kellhom suċċess fis-sens li taw kontribut. Kien hemm apprensjoni li minn xogħol mal-gvern ħajmur jaħdmu mal-privat? Ikun hemm dejjem, imma skoprew li kien hemm kondizzjonijiet ta' xogħol li kienu relattivament tajbin. Kieku kienu jitilqu, kieku kienu jipprovdu jew jippreferu jieħdu l-iskema tal-irtirar li kienet tagħtik somma flus ġmiela. Il-kritika li kellna fil-Parlament dak iż-żmien mill-Labour Party kienet illi disa tiswa ħafna flus, dak kien flus fil-ħela, illi aħjar żammejna tarsna b'xi mod jew ieħor topera. Effettivament Palumbo eventwalment spiċċa over l-operazzjoni bil-proċess ta' tendering pubbliku bil-proċeduri kollha, ma hu offra li safejna fjena, again m'għandix il-fatti kompleti fidejja, però Palumbo llum il-shipyard qed tagħmel profit b'300 ruħ. Iġviri, bidlet naturalment fokus taħħal fuq il-super yachts, imma issa qed tagħmel anke il-maintenance tal-cruise liners. Iġviri, ma tlifniex kompletament il-funzjoni ekonomika tal-qasam tal-marittimu f'pajjiżna, imma b'deċiżjoni strateġika tagħna ixxiftjajna issa fuq il-kwalità ta' xogħol ta' kwalità ikbar, il-maintenance tal-arjuplani, flok il-maintenance tal-vapuri. U l-privat jista' jagħmel għandu tendenza li jagħmel iktar għażliet li huma purament kummerċjali. Jista' jaħdem bi-300 ruħ m'għandux għalfejn. Eżattament. Il-privat għandu ma jfissirx li il-privat huwa il-perfezzjoni tal-dinja. Tajjeb, imma mhuwiex għax trid tikkontrollaħu trid toqgħodlu għassa b'7 imma kien hemm xi ħadd ieħor li għadu kif fakkarni, fl-2015 jiena kont qed nattendi konferenza u kont qed tisma' Malta għandha tippjana il-perjodu ta' żmien li fadal issa sal-2015, ġifieri għall-10 snin li kien hemm mill-2005 sal-2015, viżjoni li tiffoka iżjed strateġikament fuq 7 oqsma. Il-qasam finanzjarju, il-qasam marittimu, il-qasam tal-arjuplani, insomma, 7 oqsma differenti. Għall-ewwel kien hemm min kien ċettiku li mhux sa irnexxielna, l-ekonomija nbidlet. Hemm settur minnhom jaħasra li pekkato ma komplewx l-amministrazzjoni ta' warajna għax jiena dejjem emmint li Malta hija pinġuta biex tkun ċentru ta' riċerka għolja. Fil-qasam ta' xjenza u fil-qasam mediku, fil-farmaceutika. Aħna għalfejn xi distingwina ma' settur ieħor li ġibna f'pajjiżna fil-perjodu ta' żmien li għamilna fil-gvern kienet il-farmaceutika.
Issa, għal min jifhem ftit ħafna f'da suġġett il-farmaceutika ġew Malta. Għax Malta kellha vantaġġ li setat taħdem fuq mediċini illi ikunu ġew żviluppati mill-mediċina speċjalizzata għal mediċina ġenerika jgħidula. Daw xi jkunu għamlu qabdu l-mediċina speċjalizzata. Il-riċerkaturi tal-kumpaniji privati ikissruha biċċa, isibu fuq xi magħmula mingħajr ma hemm il-diffikultajiet ta' patents u liġijiet u komplikazzjonijiet, u mbagħad joħorġu mediċina bħala hekk mhux aħjar minna għax di il-mediċina oriġinali tkun ġiet ivvintata 20 sena qabel inti qed toħroġ issa. Ikun irid tkun skada l-patent ġifier. Fil-każ ta' tista' toħroġha fis-suq l-10 snin minn mill-patent. U toħroġha b'terz tal-prezz. Issa x'inhu l-punt? Li daw ir-riċerkaturi fil-fabriki tal-farmaċija f'Malta huma ħafna minnhom Maltin. Frott l-Università ta' Malta li kienet ukoll deċiżjoni mar-rettur ftit qabel li ninvestu fit-taħriġ tal-istudenti tagħna f'dal qasam li allura ħoloq din l-industrija ġdida tal-farmaceutika. U għax għandna dak it-talent, Malta kienet tkun pinġuta biex tiġbed leha riċerka fil-qasam tas-saħħa li tkun speċjalizzata. Għax għandna tiġà l-elementi f'posthom. U l-elementi huma it-talent? Il-talent, il-kapacità, il-background akademiku li kun ġi investit mill-università. Ġiri huwa talent huwa l-bniedem. Il-bniedem huwa li għamlilna jiddistingwina. Bda l-ħsieb frasna, wieħed minn da 7 setturi kien li noħolqu Life Sciences Park. Dak qiegħed ħdej Mater Dei minn bej l-università fuq il-lemin tiegħu u x-xelluk tiegħu għandek il-Mater Dei. Hemmhekk ħloqna il-Life Sciences Park li kien il-kunċett kien isu park industrijali, però fejn isiru riċerka tal-livell għoli ħafna fil-qasam tax-xjenzi tal-ħajja, tas-saħħa. Li kieku għall-pandemija kienet tkun pinċuta bħala kampus ta' riċerka għal dat tip ta' affarijiet. X'sar minnu il-Life Sciences Park? Taf ma tixtajli. Il-kunċett, le, mhux naf fis-sens ipprovajt niskopri x'ġara mill-kunċett li aħna wellidna, però dak il-kunċett li aħna wellidna ma jidirx li qed iseħħ għax illum il-ġurnata magħmul hemm attività fil-life sciences minn ħafna startups żgħar illi qed jiffunzjonaw u nawguralhom suċċessi naturalment, imma mhux dak kien il-fokus tagħna. Għana konna ġibna espert minn barra li kien konsulent fil-gvern ta' David Cameron biex jgħinna nifformunaw dat tip ta' attività. L-idea kienet li Malta jkollha industrija ġdida għal 20-30 sena li ġejjin. Ma saritx. L-istess bħalma ġara fuq Smart City. Il-kunċett ta' Smart City kien li nġibu f'Malta bħalma jeżisti fid-Dubai u f'postijiet oħrajn ċentru speċjalizzat fil-qasam ta' teknoloġija tal-informatika, jiġifieri computers, software, il-development, mhux il-hardware, mhux il-magna nfisha, imma l-kapaċità ta' kif tiżviluppa il-programmi li ħadmu dawn l-affarijiet. L-idea kienet Smart City di. Biex ma niddevjax għax dawn huma suġġetti pjuttost imdaqsa, nixtieq inkompli naqra fuq it-tranzazzjoni ta' Malta partikolarment għall-euro, kif tħallna fl-eurozone. Jien kont speċa naf li l-Ingilterra l-Sterlina baqgħu barra, però kont minna li għalli speċa kienet parti mill-pakket li inti la darba tal-Unjoni Ewropea mela il-konsegwenza naturali li tkollok l-euro. L-10 pajjiżi li daħlu fl-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' Mejju 2004, b'differenza mill-pajjiżi l-oħrajn, fit-trattat li nnegozjaw mal-Unjoni Ewropea għandhom kundizzjoni li jridu jidħlu fil-żona tal-euro. Imma m'għandhomx data. Ġifieri, l-10 pajjiżi inklus Malta daħlu bil-kondizzjoni li xi darba jidħlu fl-euro. Però m'hemmx terminu ta' żmien. Meta jiena tkellimt ma' gvernaturi tal-Bank Ċentrali sija min kien fil-post u sija ex-gvernaturi Maltin li jafu l-ekonomija Maltija, kollha ħlif wieħed qalu li isma' aħna għandna lira Maltija. U lira Maltija qdietna, hija lira, hija munita li n-nies imdorrijin biha, u qdietna. Imma jekk tinqala kriżi, isma' ħaddi, dak kien fl-2004, 4 snin qabel il-kriżi finanzjarja, ħadd ma kien jaf x'kien ġej, dak iż-żmien wartu żar kollox il-riħ kien jonfoq fid-direzzjoni li xtaqna, l-ekonomija kienet mixja l qudiem u dal-affarijiet kollha. Daw kienu qalu li jekk tinqala kriżi li sa jiġrilna huwa li l-Maltin, il-lira Maltija jabbandunawha. Jiġifieri joħorġuha illegalment minn Malta jew jikkonvertuha f'munita differenti u l-lira Maltija f'daqqa waħda titlef il-valur tagħha.
Għallu li aħna pajjiż żgħir ma nistgħux niddefenduha kif nixtiequ niddefendu l-currency Maltija. Vulnerabli immens u xi darba jekk għandna l-okkażjoni li issa indaħlu l-euro ejja mmorru għaliha malaj kemm jista' jkun. Anki għaliex it-turizmu, il-turisti li jiġu minn barra nifrankawlhom li jqogħdu jaqilbu il-munita Ewropea għall-munita għall-lira Maltija. Il-fabriki tagħna minflok li jqogħdu jilagħbu bil-currency u l-riski kbar li jieħdu meta jisarfu il-flus tagħhom għax jekk inti tixtri il-materja prima u tixtriha bil-dollaru jew bl-euro u mbagħad trid issarraf kollox fil-lira Maltija hemm periklu li inti titla' fil-flus. U qalu li da jispiċċa kollu għax taqgħu aħna jkollna l-istess munita Ewropea u da suq kbir intern inkunu nistgħu ninnegozjaw miegħu bl-istess munita. Jien minix espert ta' barra minn hawn, imma daw kienu l-pariri ta' min kien espertu. Qalu li fittex idħol fija malaj kemm jista' jkun. Meta jiena ħabbarta fil-kabinet tiegħi kien hemm qalli mel inti trid tagħmel suwiċidju politiku, qalu li kif jista' jkun inlaħqu dal-kriterji kollha sa 3 snin oħra sal-elezzjoni ġenerali prattikament għax ridna isu 3 snin 4 snin biex nagħmlu għad il-bidla. Però bisforz kbir u blajnuna ta' ħafna nies poġġejna bil-qiegħda mal-importaturi, mal-retailers, mal-GRTU, mal-retail tal-ħwienet. Ma dawin niskola. Poġġejna bil-għadni isma. Studjajna x'ġara fl-Italja. Meta l-Italja daħlu l-euro, f'daqqa waħda l-prezzijiet splodew mola smewiet. U naturalment il-poplu Italjan irribella. Aħna rridu nevitaw għadi. U li l-om għattilom, intom lesti li tejnuna namlu għad il-qabża. U għallu li ma kif, għattilom lesti li tintraktu li għal 6 xhur ma tollux prezzijiet, ħallu l-prezzijiet kif inhuma. Mbagħad wara għamlu li tridu mal-menu s-suq Malti ikun aġġustaru lilu nnifsu għaliha. Xi kawża din l-esplużjoni fil-prezz? Għaliex meta inti tbiddel, meta inti nasumu għandek ħanut u għandek zarbun qiegħed hemmhekk bil-prezz Malti, liri Maltin, meta trid tagħmel il-prezz hemm, il-lira Maltija propjament trid tagħmilha mmarkata €2.50 għax dik kienet ir-rate of exchange. Ħafna negozjanti fl-Italja, it-€2.50 iddeċidew li jagħmluha €3. Issa jekk dik tagħmilha għall-gazzetta, għall-kafè, għall-ħalib, għall-ħobs, f'daqqa waħda l-impatt fuq l-oli tal-ħajja fuq in-nies naturalment isplodi. U hekk ġara ġol Italja. Aħna poġġejna ħadu vantaġġ. Il-kummerċanti ħadu vantaġġ u naturalment l-effett fuq l-ekonomija taljana però kienet negattiva fis-sens li waħda l-oli tal-prezzijiet influenzhom b'mod negattiv. Fil-kastana dan ma ġarax u jekk tiftakar sew, jekk tiftakar tal-affarijiet, il-GRTU kienet anki aċċettat illi namlu tabella jisima Fair Deal. Safra bil-klim Fair Deal, ġifieri mija jekk tidħol fil-ħanut tiegħi li sa tixtri bi prezz ġust, mhux molli, l-istess prezz. U dik l-istiker jgħidlek il-GRTU la darba jkun għamel analiżi tal-prezzijiet tiegħek. U titwaħħal maħna. U di kellha suċċess kbir. Bil-mod il-mod imbagħad problema oħra kienet ċerti affarijiet. Mhux faċli taqbad uddur mela f'ġurnata ellu nofs il-lejl il-lira Maltija tispiċċa. U inti jrid ikollok stock ta' euros, karti u moniti available biex jitluħ fis-suq immedjatament. U bdejna naraw il-loġistika xi tfisser di u ridna skoprejna li tant trid iġib muniti, it-toqol ta' dawk il-muniti, it-toqol kemm huma tqal bil-tunnellati, rid bini speċjali li jkun secure l-ewwel net f'għajn jkollok il-miljuni qegħdin storjati hemm. Ġobbini li naraw jiflaħ dak u daw jkunu lesti kollha biex f'nofs il-lej il-muniti joħorġu jmorru fl-ATMs, il-karti jmorru fl-ATMs u kulħadd. Kemm daħlu euros Malta? Ma nafx l-ammont, imma ammont straordinarjament kbir, ġifieri bil-miljuni kbar. Inti rajthom? X'inhu? Daw il-miljuni kbar? Le, bajnejja le, imma naf fej kienu, għax bnejna posta jidrir li n-naħa taħalluqa bil-armata li t-defendija fej stajna nistokjaw daw l-affarijiet. Naturalment, kullħat jiftakar l-inċident li kelli jena mal-ATM. Mal-ATM, semma wili di tal-ATM. Naturalment li semma wilek, nistan immaġina. Imma, jien kont inkwetat, bejt najt imma il-poplu Malti dil-bidla mill-lira Malti għall-ewra sa jidra. U niftakarni mort għant il-mama tija jil-belt. Għattila inti drajt il-flus, ekk issa mill-lira Maltija għall-euro.
Jek ma li jitħlu sa taf xi tfisser di, għat li mela le, għat li jara, għat li u ġabet il-ħobza li tixtri minn il-grocer 4 passi bot, għat li di kienet tiswa nsejt l-ammonti kemm, għat li issa sa tiswa daqshekk euro cents. Tara, jekk il-mama tiegħi mara ta' 80 sena kważi, femet il-bidla minn għat mela sa nimxu l-qudiem. Ġrat ġi l-ewwel ta' Jannar 2008, ġifiri ġimgħat xarej qabel l-elezzjoni ġenerali da. Daħalet il-euro u għal-grazzja tagħna kollox mexa wartu sar. Tantu hekk il-Kummissjoni. Il-euro fl-2008 daħlet? 2008, 1 January 2008. Lejliet il-kriżi finanzjarja. U kien propju għalhekk ngħid il-bambini ħobbu lil dal-pajjiż. Għaliex aħna b'differenza minn pajjiżi oħrajn, mill-Greċja, mill-Irlanda, mill-Italja, mill-Portugal, minn Spanja li qalaw daqqa kbira. Bikkew l-nies daw. Il-Maltina qas jafu waħda. Għax aħna għexna il-kriżi finanzjarja mingħajr ma kien hemm hekk. Tbatija kien hemm. Imma ma kienx hemm kollha sta sistema bħalma rajna fil-Greċja. U ma kienx hemm il-livell ta' tbatija li kien hemm f'pajjiżi. Eżatt, tbatija kien hemm imma ma kienx l-uniku intensa tbatija li kien hemm kienet l-effett tal-kriżi finanzjarja fuq il-prezz taż-żejt. Hemm li kellna. Bija ma tlifniex postijiet tax-xogħol, iddefendejna l-fabriki tagħna, eluf ta' postijiet tax-xogħol irnexxinna nsalvaw, ma kenniex li dak li pajjiżi oħrajn iffaċċaw. U għalhekk ma m'hemmx apprezzament vera ta' min xi xaddejna u x'konna kapaċi nagħmlu flimkien biex nevitaw dak li l-Greċja fissret li tilfu nofs il-pensjonanti tagħhom li kienu jmorru għand l-ispiżjar u ma jsibux il-mediċina. Għalfejn aħna rnexxielna għaliex id-deċiżjoni li ħadna fl-2004 biex nippruvaw nitlu fil-euro fissret. L-indirizzajna l-problema tat-Tarzna, indirizzajna l-problema tas-Simalta, indirizzajna l-problema tat-Telemalta. Ġejtu sfurzati biex tagħmlu dawn id-deċiżjoni. Kienet deċiżjoni tagħna, mhux sfurzati. Kienet deċiżjoni tagħkom ma biex tilħu l-istandard kellkom bil-fors tagħmluha. Le, ma konniex bil-fors. Aħna stajna posponejna kollox u kien hemm min tani dal-parit. Għax kellkom għal 10 snin oħra. It-tir tagħkom il-viżjoni. Aħna għadna le, di irridu nagħmluha id-deċiżjoni tagħna mhux tal-Commission imma ridna li ndaħlu il-euro sal-ewwel ta' Jannar tal-2008. U peress li għamilna daw ir-riformi kollha f'perjodu ta' żmien meta kollox kien miexi fid-direzzjoni tagħna stajna nagħmluhom ċertu kumdità, waslet il-kriżi finanzjarja u d-deficit ta' pajjiżna kien f'livell li stajna nikkontrollawha. Ma kienx għalfejn nagħmlu riformi li kellhom jagħmlu l-Italja, li kellhom jagħmlu l-Greċja. L-Irlanda konna ngħidula it-tigra. Il-tigra tal-Ewropa konna ngħidula l-Irlanda. L-Irlanda l-kriżi finanzjarja fallita u l-sagrifiċċji li kellhom jagħmlu l-familji Irlandiżi fil-qtuħ ta' paga, it-telf tax-xogħol tagħhom kienu kbar. Aħna ma faċċajna xejn minn dan kollu. Għaliex it-transition il-bidla għall-euro seħħet bl-uniku problema kienet il-famuża ATM li ma ħadmitx. Pero meta ngħidu li l-Irlanda pereżempju kellhom din is-sitwazzjoni fejn il-pagi tagħhom kellhom jiġu ridotti b'ammonti sostanzjali. Il-paga ta' Irlandiż u l-paga ta' Malti f'dak il-każ, kif kienu jikkomparaw? La darba mill dik il- Ma tagħmilx differenza kif kienu jikkomparaw għaliex effettivament jekk inti il-pensjoni tiegħek tlift nofsa jew il-paga tiegħek tlift nofsa. Konx taqla 10,000 jew konx taqra 1,000, jekk titlef nofsa. Ma ovvjament aħna ngħixu relattivi ma' ħutna l-Ewropej, so to speak. Biex il-paga tal-Malti dak iż-żmien kif kienet tikkumpara mal-paga tal-bqija tal-Ewropa? Kienet ħafna iktar minn tagħna, il-paga tal-bqija tal-Ewropa minn tagħna huma dejjem għalhekk Malta dejjem irċevit l-għajnuna finanzjarja mill-Unjoni Ewropea kull meta kien hemm jiena negozjajt l-aħħar pakkett li ħallejt warajja kien pakkett ta' biljun u 200 miljun. Jiġifieri 1,200 miljun flus mill-Unjoni Ewropea fuq il-mejda tagħna mhux self available biex jintefqu ħalli il-kundizzjonijiet tal-ħajja f'Malta jitilgħu fil-livell daqs tal-Ewropa. U l-istess konna negozjajna pakketti qabel. Imma il-paraguni però biex nersqu kemm jista' jkun dejjem viċin l-average standard. Però dak iż-żmien tal-kriżi finanzjarja l-pagi fl-Ewropa kienu ogħla minn tagħna. Imma huma kemm kienu għolin ma tagħmilx differenza il-kriżi li kellhom l-Irlanda kienet tal-biki.
tal-biki. Il-kriżi l-Greċja qar minn ta' kulħadd. U daw il-pajjiż li qed issemmi, jien niftakarni kważi kont mhux ossessjonat, ma kont insegwi ħafna daw il-pajjiżi qed jikkollassaw l-Iżlanda spiċċat fuq il-blacklist, il-grey list. U kien qed ikkollassat ukoll. Niftakar il-manifestazzjoni tal-Greċja li kienu saru vjolenti ħafna u mbagħad kien tela l-Golden Dawn ma nafx iftakar fil-Greċja. Għalfejn aħna kellna l-standards li kienu jipproteġġuna minn dak il-kollas huma li wkoll kienu fl-Unjoni Ewropea ma kellhomx dawk l-standards. Mhux ma kellhomx, huma kienu fetħu idejhom għal ċertu djun u ċertu deficits li ma kellhomx kontroll fuqhom. Pereżempju, id-deficit li kellha l-Greċja, kien deficit qawwi ħafna. U meta li kollu pajis deficit li ma jistax ilaħħaq mal-bżonijiet tiegħu jkollu jissellef il-flus minn barra. U l-IMF, il-Fond Monetarju Internazzjonali, bdew jgħidulhom le skużi biex inselfukom il-flus, ħatħallsu l-pensjonijiet u biex tixtru l-mediċini, lesti li nselfukom, imma żomm daqsxejn. Inti ma tistax ikollok teacher li toħroġ bil-pensjoni ta' 40 sena. Tridu tbidlu l-liġi tal-pensjoni u minn issa l-qudiem minn flok tuħu l-pensjoni ta' 40 sena, tuħu l-pensjoni ta' 65 sena. Bdew jisfurzawhom jieħdu daw id-deċiżjonijiet ta' austerità goffa li l-Unjoni Ewropea talmet lezzjoni minnha di għaliex irrealizzat again bil-benefiċċju li wara kulħadd bravu. Irrealizzat li l-politika tal-Unjoni Ewropea ta' dak iż-żmien ta' austerità goffa fisret illi għamlet peace enormi fuq il-familji, speċjalment dawk li huma l-iktar dajfa. Għax min kellu flus jiflaħ, juhu d-daqqa u jiflaħ, imma dawk l-iktar dajfa, l-iktar li batew. U talmet il-lezzjoni, tantu hekk illi d-darba fil-kriżi tal-Covid, meta l-pajjiżi reġgħu għaddew minn kriżi kbira wkoll, anki Malta affaċċjat diffikultajiet kbar, darba l-Unjoni Ewropea flok qalet isma' le kulħadd iżomm id-deficit taħt 3%. Dan huwa l-patt ta' stabilità kienu sejħu. Qalet le sampoġġi fuq il-mejda 800 biljun biex jitqasmu fost il-pajjiżi membri, 800 biljun taf xi ġifieri. 800 u mbagħad 9 żerijiet oħra, daqshekk tfisser. Minn daw 800 biljun Malta ħadet għandha fuq il-mejda tagħha ma' 600 miljun biex jgħinuha f'dawn id-diffikultajiet. U hekk għandu jkun. Dan il-quantitative easing konna tkellimna dwaru f'wieħed mill-podcasts ma' Joe Anthony xkun jomu. Joe Anthony De Bono fej tħaddidna dwar minix ekonomist ma u beda jispjega li dak ukoll hija fi kawża mbagħad problemi naħal oħra minħabba l-inflazzjoni minħabba jkollok stock eżatt. Issa ġara li għandek f'daqqa waħda. Xafra taqta' minn żewġ naħat. L-isfortuna ta' dan iċ-ċiklu huwa li dik id-deċiżjoni kif qed tgħid inti ħolqot issa pressures fuq il-prezzijiet, però biex tkompli tagħmilha perfect storm għandek il-gwerra tal-Ukrajina li għaddejja fl-istess ħin għandek il-problema tal-prezz tal-ikel minħabba jiġifieri għandek da diffikultajiet kollha li jikkomplikaw il-ħajja kulħadd. Mela, fl-istess ħin li inti għaddej b'dan it-traġid din l-ambizzjoni li Malta tqarreba l-Eurozone u daw il-bidliet kollha, policy oħra jew set ta' policies oħra li ħallew impatt fit-tul fuq pajjiżna kienu dawk li saru fil-qasam tal-ambjent u tal-iżvilupp, partikolarment ir-rationalization ta' 2006 u il-local plans li jisom parti minn dak il-pakket ta' policies minn dik il-viżjoni. U fil-fatt għadna sal-lum meta l-gvern jiġi kritikat bl-isfreġu ambientali mill-NGOs, jgħidlek mhux ħajkollok tmur tħares lura għal rationalization ta' 2006 fejn l-isfreġu beda. Mela, l-ewwel mistoqsija hija żidna medda ta' art fid-development scheme li fiha famużament daqs is-Siġġiewi. Ċekkjat is-Siġġiewi huwa 19.9 kilometri kwadrati. Għalfejn x'nebbaħ din l-għażla? L-ewwel nett iridu nżommu qudiem għajnejna l-istorja kif żviluppat. Aħna tlaqna mill-punt meta f'pajjiżna il-Ministru kien jiddeċidi fejn joħroġ il-permessi. Jiġifieri
brebus totali fej kien jekk il-Ministru Jiffansjak allura tista' tibnijem. Tlaqna minn hemm. Fl-87 ittieħdet deċiżjoni li għandu jkun hemm pjan ta' struttura għal Malta. U kien intqal illi dal-pjan eventualment jitpoġġa diskussjoni, kumitati u dal-affarijiet kollha u jiġi approvat mill-Parlament u kien hemm obbligu li jsiru il-local plans, il-pjanijiet lokali. Minn hemm tlaqna. Naħseb fuq da ħadd ma jista' jgħid li daw deċiżjoni ħżiena. Jekk il-Ministru qabel kellu d-dover li jagħmel xi xafek irid. Li jkun hemm gvern li jgħid le ma jibqax jagħmel li jrid. Issa hemm awtorità, hemm proċess, irid jgħaddim il-Parlament, kull biċċa art li sa jkollha il-possibilità li tiġi żviluppata sa tiġi identifikata u oħrajn le. Alright? Tajjeb. Sa binna. U kien hemm it-temporary. U ħadd ma qal li ma jmissniex għamilniha din liġi misna ħallejna l-liġi tal-ġungla, ħadd. Għamilniha di. Issa meta tagħmilha mhux kulħadd se jħobb jaċir bik, għax insa jkun hemm il-min tgħidlu le l-art tiegħek mhux sa tiġi żviluppata, dan mhux sa jiġi ċabċablek. Imbagħad inti qed titkellem fuq l-88 għax l-88 it-temporary scheme. Saru temporary scheme. Sar temporary scheme. Sa 2000 beda l-proċess biex ikun hemm il-pjanijiet lokali, il-local plans. F'da l-proċess ġew issuġġeriti il-linji ta' fejn għandu jkun hemm l-iżvilupp. Bdiet wara żmien min jikkritika jgħid għax daħħaltu artijiet li huma daqs is-siġġiewi. Meta jgħid min jgħid hekk, jew ma ċċekkjax ftit l-affarijiet sew, jew qed jipprova jiżvija. Għaliex is-sitwazzjoni li nstabet dak iż-żmien u jien ma kontx responsabbli jiena mhux qed niddefendi affarijiet li għamilt jien, alright? Sibna s-sitwazzjoni pereżempju li l-imtarfa, kulħadd jaf l-imtarfa fejni u x'inhi. U l-imtarfa kien raħal li għandha l-bini hemmhekk mibni minn żmien l-Ingliżi li ntuża fi żmien il-gwerra u kompla jiġi żviluppat u mbnew housing estates hemmhekk u jgħixu n-nies, etc. L-imtarfa kienet kollha ODZ. Kollha ODZ. Parti minn dal-proċess li għajduna, daħħaltu l-siġġiwi kollha, jinkludi l-imtarfa, għax ittieħdet id-deċiżjoni fl-opinjoni tiegħi ġusta, illi ngħidu isma' imma jekk l-imtarfa hija mibnija, hemm il-familji qed jgħixu hemmhekk, għax m'għandniex niddikjarawha issa żona ta' żvilupp di. Mela dak kull darba li xi ħadd irid jiftaħ tieqa qed japplika ODZ. Daħlet l-imtarfa. U l-imtarfa ġiet dikjarata bħala development zone. U daħlet ħal-Farruċ ukoll. Ħal-Farruċ l-erja ta' parti minn ħalluha ukoll kienet ODZ bin-nies jgħixu fiha għal ħafna snin. Dawn din mhux anomalija x'mhijiex. Din il-kategorija ta' artijiet li daħlu jammontaw għal 18% tal-artijiet li daħlu għax għamilna r-riċerka dwarha. Anka għax Mark Nisamutu ċentament kienet jitkellem dwarha fuq fil-Parlament u għattek hemm interessanti li ma kontx nafu. U l-ammont huwa ta' 18%. Xorta jibqa' 82% li huma li ma kienx din is-sitwazzjoni li qed tgħid inti. Jien safejna fina, però verifikaw illi l-art li finalment ġiet aċċettata b'deċiżjoni tal-kumitati fil-Parlament. Wara proċess ta' konsultazzjoni li kien wiesa u kulħadd kellu ċans jgħid iva jew le, l-art li finalment ġiet aċċettata kienet 10% tat-talbit kollha li kienu daħlu quddiem dal-Kumitat tal-Parlament biex jidħlu fiż-żona ta' 10%. X'koħan daħlu Malta kollha? Issa saru il-pjanijiet lokali b'riżultat ta' dak l-eżerċizzju u dawk il-pjanijiet lokali jinkludu wkoll pjan lokali li sar issa fi żmien il-Labor taħt Alfred ta' Birżebbuġa u Marsa Xlok. Imma it-tir x'kien ġifieri? Diġà kellna l-outline u issa konna ħandaħlu iktar artijiet fil-development zone iktar milli diġà kienet telenka il-temporary scheme. Għalfejn kienet dik iż-żieda? Għaliex kien hemm kriterji li kellhom bżonn jiġu stabbiliti ta' xi jidħol u ma jidħolx. Inti pereżempju jekk għandek area mibnija, però mbagħad għandek feles mhux mibni. U allura il-boundary tar-raħal idur mal-bini kollu li kien jeżisti, imma jkollok feles li mhux mibni. Hemm xi raġuni għaliex dak il-feles li għandu bini fuq ix-xelluk, bini fuq il-lemin u bini fuq in-naħa ta' wara. U li t-tarf tiegħu jaqqat ir-raħal kollu. Dak hemm xi raġuni għaliex ma ddaħlux. Hemm xi raġuni hekk pika.
pika ma ddaħlux, jew sempliċement tal-punt li le daqshekk bini xejn, ma laqas punt. Allura ddaħlu daw il-biċċiet. Imma il-hindsight taħlef li daw l-artijiet li daħlu kienu kollha. Ara, hemm tweġiba waħda biss di għalija. Kieku kien hemm xi ħaġa ħażina, l-Labor biddilha ilu hemm fil-gvern ma nafx kemm, til-ħaġa li kull darba. Issa biddel xi ħaġa? Le. Anzi, mhux tal-li ma biddilx, tal-li dak li kien hemm issa espandejnieh. Għaliex fej qabel l-oli tal-bini kien ikkalkulat fuq in-numru ta' bidlu regoli ta' kif tikkalkula l-bini wara f'daqqa waħda ċer. Le, naqblu. Mela minuta, ma għax l-argument danu. Jekk kien hemm xi ħaġa ħażina fil-proċess tal-pjanijiet lokali li waslu għal da' deċiżjonijiet. Xi ħadd biddilhom? Ma mbagħad naqra diffiċli, vera diffiċli għax inti immaġna jiena kelli biċ-ċart li hija dubjuża skont l-iskema biħejt għalilek. Għatlek isma u għek ta'mel 4+1 inta ħallejt emmek dil-art u għatu s-sna dima. Musa jġi l-labor għadlek isma emmek mux 4+1 emmek ma tistax ebnija. Inti tkun tlift investiment biex ta' kbir u ovvjament ħajkollok rebus fil-ekonomija. Ma l-punt li qed nagħmel jien mhux daku, il-punt li qed nagħmel jien huwa il-kriterju li fihom ġew aċċettati 10% tad-domandi kollha li daħlu fil-Parlament mhux għand il-MEPA biss. Jew għand il-gvern biss, daħlu fil-Parlament. Id-dokumenti kollha qegħdin hemm jista' min irid imur jiċċekkjahom. Tajjeb min irid. Li inti taċċetta 10% u tiġġieled ma' 90% u tajt isma' le di hekk. Xi ħadd qatt ressaq xi ħaġa biex tbiddilha. Jew biex jgħid isma' di saret biex tagħmel pjaċir il dak jew le. Għaddew taf x'aħna ngħidu ta' sar fl-2005, aħna qegħdin fl-2022 ta' dil ħaġa li jiġi xi ħadd u jgħid fl-2005. Wkoll ma tkunx popolari. Imma il-mistoqsija wkoll speċi nagħmel muża ma diex da sar fil-kuntest tal-local plans li wkoll ir-relaxja l-oli tal-bilnijiet dik il-ħabta ġifieri jekk inti ma kontx f'UCA tal-inqas tista' tella 3+1 u finħawi oħrajn 4+1. Mela qegħdin f'sitwazzjoni fit-2006 fejn inti għandek l-urban sprawl li qed titwessa ġifieri nistgħu niżviluppaw iktar lateralment. Nistgħu niżviluppaw iktar issa fl-oli minħabba local plans, però fl-istess ħin għandna għal dik il-ħabta 53,000 proprjetà vojta. Mhux bħal dik kull Malti kien jeħtieġ iktar djar, mhux il-Malti ma kellux fejn joqgħod. Ma taħsibx li policy bħal di meta inti għandek dal-istok li jista' jiġi użat imma żitt il-potenzjal biex kollna iktar stok xi ħaġa li għandha użu intrinsiku id-dar u fejn inti toqgħod trabbi l-familja eċetera. Iddawwara f'komodità għall-spekulazzjoni? Żgur ma kienx l-intenzjoni u ma kienx u ma saritx u r-reviżjoni tal-pjanijiet lokali ma kellix dal-ħsieb frasa, ma kellha ħsieb li tirregola il-mod kif isir il-bini f'pajjiżna. Għatlek it-tranzizzjoni minn sitwazzjoni fej ministru jiddeċidi fej jrid u fej joġġ. Għalhekk naqblu li ma din l-iktar importanti. Le, il-punt tluq naqblu li huwa ħażin. Minuta, għax il-punt li gvern ikollu l-kuraġġ politiku li jieħu d-deċiżjoni diffiċli li jgħid li l-kwantità kbira ta' nies l-art tiegħek mhix se tidħol u fil-waqt li jgħid lil ħadd ieħor li l-art se tidħol. Jiġu minn kull 10 min nies wieħed tgħidlu iva u 9 tgħidilhom le, dik trid kuraġġ politiku li turik illi saret b'intenzjoni esklużivament li ġib l-affarijiet kif għandhom ikunu f'pajjiżna. X'ġara wara u l-mod ta' kif l-ekonomija tagħna issa, speċjalment f'dal aħħar snin, saret issa tiddependi b'daqshekk mod qawwi fuq il-kostruzzjoni u fuq l-iżvilupp tal-bini, dik hija xi ħaġa li wieħed irid jistudja ftit sew, jien ma naqbilx magħha għax naħseb li tħanna f'sitwazzjoni fisqa fejn l-ekonomija tagħna issa l-impjiegi eluf ta' impjiegi saru jiddependu biss fuq il-kostruzzjoni. Ħanagħmel dal-punt biss. Għax ħafna nies kultant qasir realizzaw il-kostruzzjoni tħaddem magħha mhux il-kuntrattur biss. U mhux li l-żviluppatur biss, dil-ħaġa li għandna tużana żviluppaturi u nħarsu lejhom, ma li inti titfidak l-switch. Titfidak is-switch. Taf x'qed ngħidu. Eluf ta' mastru daxxi ta' min qiegħed il-madum, ta' min jagħmel l-aluminium, ta' min iġib il-ħġieġ, ta' min jirranġalek it-tibjit, it-tikħil, ta' min iġiblek is-soqfa. Eluf kbar. Mela, ħażin da qed iħaddmu eluf bar ta' nies u qed jagħmlu flus, qed jagħmlu suċċess. Ħażin da
Mhux għax hu ħażin, imma huwa tajjeb li spiċċajna b'ekonomija tiddependi daqstant fuq da settur għax issa jekk titfija dik sa jkun hemm impatt enormi, Issa naħseb f'pajjiżna wasalna f'punt fej il-żewġ partiti għandhom jirrealizzaw l-importanza ta' din il-kwistjoni u kif nistgħu noħorġu minn din id-dipendenza totali fuq il-qasam tal-kostruzzjoni. Hemm effetti oħrajn li titiżommhom u dimajnejk għaliex l-effett ta' bini li tpoġġi fuq il-suq ifisser li qed iżomm il-prezzijiet relattivament baxxi, tittama illi il-koppji li għadhom qed jiżżewġu u jridu jkollhom id-dar tagħhom qed isibu prezzijiet li jistgħu jikkompetu għalihom. X'ġara għandna imma? Mhux il-każ. Mhux il-każ, għaliex mhux il-każ? Għax issa appartament inti tista' tikrih b'2,000 kull-xahar. Allura inti x'jaqbillek jekk f'daqqa waħda sirt proprjetarju ta' 10 appartamenti, inti jaqbillek dak l-10 appartamenti tbieħhom lil koppja RIS biex imorru jgħixu fihom jew jaqbillek iżommhom ħalli tikrihom bl-2,000, 1,000, 3,000 fix-xahar. Allura x'ġara ingħala il-bib ukoll jew qed jingħala jew sar diffiċli għal koppja RIS li jidħlu f'postijiet li jistgħu jaffordjaw. Il-impatt ta' dan kollu tantu serju illi jiena naħseb wasal iż-żmien illi il-politiċi jpoġġu bil-qed għax di strateġija fit-tul ta' pajjiżna kif nistgħu noħorġu minn din id-dipendenza mingħajr ma noħolqu da terremot soċjali li dan pajjiż Rigward il-prezz qed tiftakar kont rajt ħaġa fejn inti għad li dik il-ħabta li jekk ħajżdied l-istok mela jaf jitbaxxew il-prezzijiet. Mbagħad mela li xi ġimgħa wara Pullicino għal kellek żball. Imma mbagħad meta għaddiet għalli kellek raġun, imma issa sirna nafu li kellek żball. Ġifieri parti mill-konsiderazzjoni kienet ukoll spekulattiva. Minuta. Għax again trid tiftakar is-sekwenza kollha. Kien hemm żmien meta f'pajjiżna sa ftit snin ilu il-qasam tal-kiri ma kienx jeżisti bħala strument ekonomiku. Jiġifieri il-liġi tal-kera tagħna sa ftit snin ilu kienu jirregolawlek il-kirja. Xaħat illi jgħix post, la tista' żidlu l-kera, la tista' tbiddillu l-kondizzjonijiet, xejn. Ma kienx jeżisti is-suq tal-kera. Meta nbidlet il-liġi tal-kera, f'daqqa waħda infetaħ is-suq tal-kera. Meta nbidlet dik? Nbidlet fi żmien, l-aħħar żmien, naħseb l-aħħar sena sentej ta' 2010. Jkolli l-post biex nikrieħ. Saru kawżi kostituzzjonali So? li attakkaw il-liġi l-antika tal-kera li kellna aħna. Il-liġi tal-kera l-antika kienet minn żmien it-tieni gwerra u dik il-liġi kienet tajt illi jekk inti sit ta' post krejt il-post tiegħek lil xi ħadd b'50 lira fis-sena li fi żmien il-gwerra 50 lira kienu flus. Biż-żmien dik il-50 lira ma stajx tollija. Qed inkun ftit mhux preċiż imma il-kunċett biex tifhimni l-kunċett tajjeb. Din kien hemm kawżi kostituzzjonali u qalu isma' da qed jattakka id-dritt tas-sit tal-proprjetà tiegħu li jagħmel bil-proprjetà tiegħu li jrid. U allura l-liġi tal-kera Maltija trid tinbidel. Ma jistax ikun li tieqpa' hekk. Sit il-kera huwa sit il-post huwa sit il-post u jekk irid iżidlek il-kera jista' jżidulek issa jekk tittaqpa' hemm jekk le mhux tibx imkien ieħor. Hekk kien ir-raġunament u saru kawżi kostituzzjonali. Uħud minnhom għadhom għaddejjin sal-lum u issa qed naraw l-effett ta' dan kollu anki fuq setturi oħrajn. Għaliex meta biddinna l-liġi biex inġibuha in line mal-regoli ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem, ipproteġejna ċertu setturi, il-każini tal-banet, il-każini tal-futbol, każini soċjali. Għax għadna dawk għandhom funzjoni soċjali għan proteġu. Dak qed tiġi attakkata anki llum u hemm kawżi għaddejjin. Din. Issa malli allura infetaħ is-suq tal-kera, issa f'daqqa waħda sar iktar interessanti li inti tiżviluppa il-proprjetà tiegħek tibni blokk appartamenti u mbagħad tikri għax taqla iżjed flus hekk fuq medda twila ta' żmien milli kieku kellek tibni u tbieħ u taqla l-flus ta' dak il-ħin ta' darba. U allura nbidlu realtajiet kompletament ta' pajjiżna. Tul il-proċess waqt qed naqra l-istqarrijiet parlamentari tagħkom tiegħek Dr. Sant għal dik il-ħabta meta kontu qed teħdu l-vot u hekk u Alfred Sant jagħmel ix-xilja li George Pullicino kien ikkorrompa ruħu tul il-proċess meta kienet jagħmel il-boundary lines. Xilja kienet li mars għalija, ma nafx iftakar għandek memorja tagħha li mars għalija ma xi wħud. Gidba faħxija. Tajjeb, gidba faħxija.
Għaxam min jgħid li George Bush għandu xi proprjetà sqalija, mhux veru, ċaħada 20 darba u xorta 20 darba. Le mhux li għandu proprjetà sqalija ta' Ma ekki l-akkuża li saret li mu veru xejn. Ġiet miċħuda 20 darba, 20 darba. L-akkuża kienet li ċaqlaq il-boundary lines biex jaġevola. Inti semmejt l-isqallija. Lex ma l-isqallija biex jagħmilha spex ta' motokkultat. Omu veru xejn, da proċess li min jiraġuna jekk jaħseb li għadu żmien ta' qabel l-1987 meta kien jiddeċidi l-Ministru. Meta qed ngħidlek ripetutament il-proċess mar il-Parlament għadda minn perjodu ta' żmien meta kien hemm fil-Gvern ukoll Alfred Sant bħala Prim Ministru. Il-proċess tal-Kunsill tal-Pjanijiet Lokali saru ukoll, komplew ukoll f'dak it-18 xahar li kien hemm Prim Ministru Alfred Sant. U f'dak it-18 xahar ġew approvati il-pjanijiet lokali ta' żewġ lokalitajiet, bran l-oħrajn, ta' Marsaxlokk u ta' Birzebbuġa. Ora, iġifieri, da proċess li żewġ partiti ħassew il-bżonn li għandu jsir għal ġid ta' pajjiżna. U naħseb jien, jekk kien ħares lura, ngħid kien neċessarju li jkollna xi ħaġa li tirregoladi. Bla dubju konna l-Wild West. Ma anki dik da tajda. Bla dubju, ma bla dubju xi ġifieri. Bla dubju, tħalli l-kaos. Alright, ma x'tagħmel? Ma tagħmilx toħloq set ta' regolamenti, trid toħloq boundaries. U ta' setta regolamenti. Kemm kont qrib dan it-tfassil dan il-proġett? Ara, il-Planning Authority kienet tipprepara l-proposti tagħha u kienu jitilgħu il-Kabinet. Il-dettalji ta' kif u kome mhux il-Kabinet kien jitol fihom, imma l-kriterji jiġifieri. Il-qis, is-size, kemm għandu jkun? Ta' kemm jekk inti għandek biċċa feles kif kont qed ngħidlek qabel li għandha bini fuq ix-xelluk u bini fuq il-lemin tagħha. Dik għandha tidħol u risposta kienet li jekk inti taqqad il-boundary tar-raħal għandha tidħol għax hekk jagħmel sens. Imma stenna, imma kemm kbira dil-biċċa fiha daqs 4 plots jew fiha daqs raħal sieħ. U jekk fiha daqs raħal sieħ, ovvjament li le. Biex feles imbagħad. Biex feles tiġi, tifhem. Dal-kriterji daw ġew proposti mill-MEPA, ġew fil-Cabinet, ġew diskussi u ġew aċċettati u ġew applikati. U relaxation tal-heights kif x'kien il-proċess għal fejn deċdejtu li għanollu? Il-relaxation tal-heights sa fejna fien imbidlet meta taħt dal-gvern, jiġifieri wara li spiċċajna aħna, flok bdew jikkalkulaw l-oli bil-numru ta' solari. Le, inti titkellem fuq l-Annex 2 ta' DC-15. Jgħid ngħidlek fil-local plans ta' 2006 kien hemm punt fej jekk inti kellek proprjetà mhux UCA tista' ittallat bej 3+1 jew 4+1 li dependi fejn. Dependi, u sa fejn niftakar jiena issa mill-ftit li niftakar jiena. Dik kienet tiddependi mill-outline, mhux l-outline, ma nafx ngħidulu, mhux landscape laqqas jekk inti għandek binja tiġa mibnija li hija magħmula minn 5 solari u ma' ġemba għandek bini ta' 3 solari. Inti dak il-bini ta' ma' ġemba ta' 3 solari għandek tippermetti li t-tella solari ieħor biex inti l-iskala tal-oli tal-bini ta' dak ir-raħal jiġi ndaqs. U sa fejna fien il-kriterju dan kien, jiġifieri jekk inti għandek spazju fejn m'għandekx di diffikultà ma tħallix iż-żieda tal-oli tas-solari, imma fejn inti pereżempju waħda mill-problemi kien hemm policy li għal min jibni hotel, tippermettilu li jkollu żewġ solari ekstra. Dik reġgħet daħlet. Issa, u dik, issa, qed toħloq problemi għaliex Għax toħloq skyline li was. Il-kelma forsi korretta hija l-skyline. Ma dik kienet diffikultà, imma mhux dik li ġabet is-sitwazzjoni li għandna llum. Situazzjoni li għandna llum ġabita il-bidla fil-policy fejn inti tikkalkula mhux skont il-numru ta' solari, imma skont l-oli tal-filat. Tal-filat, il-courses. Ħana ġan referi għal dik l-istqarrija u ta' Market Nizamut. Smajtu ħaġa oħra li kienet interessanti li ġalitni jekk nerġa' nomoċi affarijiet dwar il-mod li l-politika f'Malta ssir. Mark qal li minkejja li l-Partit Laburista dak iż-żmien kien ivvota kontra il-rationalization, l-akbar numru ta' deputati li kienu daħlu artijiet biex ikunu rationalized kienu deputati tal-Labor li f'moħħi tinstema vera ipokritika. L-onet, dal-fatu huwa minnu? Iva minnu, iva.
Iva, u rekord fil-parlament, morru fil-parlament, sibu rekord tal-komitat, u għaraw min kien qed iressa il-proposti ta' klienti tagħhom, ħbib tagħhom, canvassers tagħhom, biex l-artijiet tagħhom jitlu fil-żoni ta' żvilupp. U n-numru qawwi ġi minant numru ta' deputati tal-Labor. Tantu hekk il-imbat meta indunaw x'qed jiġri Alfred Sant waqqafhom għallhom tkomplux ta' tippreżentaw xejn fil-kumitat. Din hi. Għax isu, jien meta kon żgħar kon nisma' l-istorja ħafna minn dawn in-nies li jkunu politikament għatej, dawk fuq it-television joqogħdu jagħtu bejniethom fil-Parlament. U mbagħad imorru kafe kordina wara u jaqtaw il-kejk ekonomiku malti bejniethom għalihom ma' sħabhom. U dan l-episodju għalija għandu sfumaturi minn da, għalfiex isu mela qoddim il-kamera waqt li hemm din il-Parlament u qed jiffilmi għandna fuq it-TVM li aħna nopponu. Mbagħad meta niġu għall-kumitat fejn ħadd mhu ħares kameras m'hemmx social media m'hemmx. Da huwa. Li ninsaqsi kemm minn dak li aħna naraw mill-politika Maltija huwa fil-fatt pantomima. Ħampoġilek mod ieħor. Imma rispondi li dik, mbagħad ħampoġilek mod ieħor. Kemm ħadna benefiċċju minn għandha l-politiċi taż-żewġ naħat tal-Kamra fil-ħajja tagħna tal-lum. Jiġifieri li pajjiżna għandna xorti kbira dal-ġmiel ta' pajjiż li aħna għandna illi l-edukazzjoni ta' tfal tagħna b'xejn. Li tfal tagħna jmorru l-università u ma jħallsu xejn. Li ntuhom stipendju tal-li jmorru l-università. Li għandna sptar Mater Dei il-ġmil tiegħu tidħol fih u ma tħallax solt li hu solt. Laqqas l-Amerika m'għandha il-kapaċità li tagħmlu da. Li aħna llum Stadien għajda bċertu xie saħjar noqt attendi, li għadna mur membri fl-Unjoni Ewropea. Maħniġ qasbat ix-xejjer marrije. Li ħadna pożizzjoni meta kellna nieħdu pożizzjoni fuq issues kbar bħal tal-Libja. Li għanna il-politiċi tagħna għamlu xogħol tajjeb. Tweġiba, dawn frott, daw il-politiċi li inti qed tgħid li jmorru jiftemu bejnietom, inti tħok li dar, nħoklu darek u da affarijiet kollha. Mija ħasra. Ek qed nagħmlu servizz ħażin lil qasam tal-politika. Mhux int, imma min jagħmel dal-argu. Ovvjament jiena huwa f'xogħol li niskrutinizzahom. Imma aktar minn hekk il-klassi politika hija idiosinkratika. Le hemm uħud li għandhom. Mela għandna xi eċċezzjoni ħdej il-pija tal-pajjiżi, mela ma nafux qed jiġri l-Amerika u bejn ir-Repubblikani u d-Demokratiċi u għaddejjin u jagħtu bejn. Dija parti mill-ħajja politika, m'hemm xejn. Ma tantx naċċetta ma li għax il-pajjiżi l-oħrajn jagħmlu hekk mela aħna le. Jiena u Malta reġun nixtieq inkun naf il-politika f'Malta kif issir. Issa. Ħanżidlek biċċa żgħira oħra. Nista' ninnega l-affarijiet li qed inti kienu utli. Ma tistax tinnegom għax huma veri. Da pajjiż li straordinarju. Mela għalfej qegħdin f'sitwazzjoni bħalissa fejn aktar ma jmur aktar in-nies qed jiġu diżillużi bil-politiċi. Ġifieri għamlu dan ix-xogħol kollu tajjeb. Però xi ħaġa ħażina qegħdin jagħmlu wkoll għax aktar ma jmur. Xi ħaġa ħażina ssir. Xi ħaġa ħażina saret fil-passat issir issa u teqpa' ssir il-qudiem għax kollox perfett jeżisti biss fis-sema. Tajjeb, jiġifieri żbalji jsiru u saru żbalji, sfortunatament, imma ma jħassarx mit-tajjeb kollu illi għandna napprezzaw u li huwa frott ta' ħidma li saret mill-politiċi bis-saħħa tal-politika biss, mhux bis-saħħa ta' xi bravu investitur li ġie minn barra li qal għamilnieh aħna għamluh ta' qabilna u ġabuna fejn qegħdin illum. Issa, però inti semmejt li daw il-politiċi jiġġiellu. Jien imdorri anki fil-qorti meta kont illum m'għadniex immur niddefendi l-kawżi l-qorti. Jekk tarana żewġ avukati, jien qed niddefendi naħa u l-ieħor qed jiddefendi. Isna kelbu qattus quddiem l-imħallef. U mbagħad tispiċċa l-kawża u noħorġu u morna għand Kordina u ħadna kikra kafe. Jien anke dik qed qabbadni dubji kbar ġifieri. Ma xi ġifieri ikolli l-avukat tiegħi u mbagħad doħna naħma l-avukat tiegħek daw jitkellmu bis-serjed imma għax maħniex maturi biżejjed biex nifhmu li l-argument għandu jsir l-argument u għandu jsir bil-passjoni. L-argument la darba temmen fih. Imma ma jfissirx li tagħmlek għadu tan-naħa l-oħra. Maħniex edewwa. Aħna għandna l-Labor Party u għandna l-Partit Nazzjonalista u għandna partiti oħrajn żgħar illi wieħed jara n-nies jimpenjaw il-wieħom fihom. Tajjeb. Imma ma jfissirx li għandna edewwa possibbli maħniex kapaċi npoġġu bil-qiegħda ma' xulxin u nagħmlu dibattitu tajjeb fuq issues ta' politika. Ngħidlek oħra,
illi fil-parlament tagħna fejn idru isna kelpu qattus. 90% tal-liġijiet li jgħaddu mill-parlament tagħna jgħaddu biqbil. Rari, ġifieri min qed ngħidlek 90% jgħaddu b'vot unanimu tal-parlament. Ikun hemm issues kbar, naturalment fejn ma jkunx hemm il-qbil, all right. Imma dan biex nurik illi ma jfissirx li fil-politika hija ġlida l-ħin kollu kelpu qattus. U iktar kemm il-politiċi stess, għalhekk qed ngħidlek mhux int u mhux int. Il-politiċi stess iwasslu dal-impressjoni li isna edewwa ta' xulxin, qed nisparaw lejn saqajna stess, qed nirrovinaw dak li tant huwa prezzjuż u li tant ġab ġid tal-pajjiż fuq medda twila ta' snin. Ma niddejjaqx nenfasizza. L-era politika Maltija bħalissa għaddejja minn żmien tajb jew minn żmien ħażin? Għaddejja minn żmien ħażin. Għaddejja minn żmien ħażin, għax daw l-issues ta' korruzzjoni u daw x'nafin weġġaw lil Malta, weġġaw il-fama tagħna, jien inħossu dan u nħossu għaliex għalkemm irtirat mill-politika jien għadni f'kuntatt ma' sħabi ex-ministri u ex-prim ministri fl-Ewropa u anki barra mill-Ewropa, niltaqa' magħhom regolarment, qiegħed membru f'tliet organizzazzjonijiet differenti u l-mistoqsijiet li jagħmluli ikunu l-ħin kollu fuq isma' ma x'qed jiġri preċiż. X'qed jiġri? Għaliex dil ħarġa dil ħaġa u mhux oħra u l-oħra dal-affarijiet dal-istejjer kollha. U jiena l-ħin kollu nipprova niddefendi dal-pajjiż. Għalhekk taħseb li n-nies li l-elettorat aktar ma jmur aktar isir diżillus biż-żewġ partiti l-kbar? L-elettorat qed jiġrilu tagħna, qed jiġrilu bħall-elettorati anki barra minn pajjiżna. Ġifieri bis-saħta iktar aċċess b'social media, iktar knowledge tal-affarijiet u iktar libertà ta' espressjoni hemm barra. Qed jiġri li qed jieħu opinjoni ħażina tal-politika. Biex niftehmu, mhix ħaġa ġdida ta' l-opinjoni dwar il-politika dejjem kienet negattiva, qatt ma kienet pożittiva. Di l-verità, jekk iridu ngħidu l-verità, mela għadċi darba għexna xi żmien meta konna. Imma f'dak il-kuntest fej qabel forsi konna narawhom daqshekk ħażin illum qisna qed narawhom iktar ħażin dak li qed tgħid. Iva, inħossa grava il-perċezzjoni. Inħossa u jiddispjaċini li qed jiġri hekk u ta' min wieħed jgħid jara x'jagħmel biex jirranġa. Għax dan huwa il-periklu l-kbir li pajjiżna jiffaċċja. Aħna ffaċċajna bħala pajjiż fl-istorja tagħna perikli differenti u kollha rbaħnihom. Imma malli aħna nivvalenaw dik il-ħaġa li ħanpoġġiha mod ieħor, ħanipprova nispjegalek. Għax għextu jien u min jgħaddi minna jifhem għadi. Meta tkun Prim Ministru ta' pajjiż, inti f'daqqa waħda ġurnata minnhom tinduna li fidejk għandek il-futur mhux ta' għada jew tal-ġimgħa d-dieħla ta' il-futur fit-tul tat-tfal tal-familji kollha Maltin. Issa għal dawk li jibbujawlek u jgħidulek shame on you u għal dawk li jċaxpulek u jgħidlek inti mawx bħalek fid-dinja. Għalihom it-tnej bil-qiegħda f'dak is-siġġu kuljum tinduna illi mhux għal 5 snin oħra ġifieri għax sal-aħħar tal-leġislatura tiġi elezzjoni u iva mbagħad niġi elezzjoni u nirtira. Timxi miegħek. Jiena it-tifel tiegħi ħan in-neputijiet tiegħu f'ġnien il-mellieħa. U batli nurijulek ritratt b'tabella illum maħmuġa mimlija ħaxix u xnafin, dan il-ġnien infetaħ mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Mbagħad quote tiegħi, dan il-ġnien qed jingħata lill-familji Maltin għall-gawdija tagħhom. Da l-irtiraj ta' 10 snin jien, in-neputijiet tiegħi ta' 6 snin. Raw dit-tabella u ara tan-nannu. Min jiġi il-ġnien, min jiġi għall-Family Park ta' Whitty-Line, jien hemmhekk viċin tiegħi ninżel, insib familji barranin kemm trid, bit-tfal tagħhom, Maltin bit-tfal tagħhom, igawdu spazju li sa qabel żmieni kienet miżbla. Li tinten, li taħraq, li tinxtam kuljum bintina nobis. Għal-park tal-familja fejn illum imorru tfal jgħixu x'nafin. Da s-sabiħ ta' pajjiżna. Jekk aħna issa dan irridu indajfuh, l-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu huwa li nintefgħu li nkollu naraw in-negattiv li jeżisti dak in-negattiv. Ma nistax inkunu inġenwi però qas ma nistax inkunu naiv. Iva ma qed naqgħu fin-nassa dejjem illi nagħmlu ħilitna biex insibu fejn hu dak id-difett. Jien qed nipprova. Ma nistax nistaqbel miegħek hemmhekk fis-sens splodit ġurnalista, ma dik mhux vera mhux. Skur li le, dik l-ikbar traġedja li ġrat f'pajjiżna mill-memorja li għandi jiena. L-ikbar traġedja, u skużi, assassinju.
Jien li nkollu nenfasizza ma' kulħadd. Da mhux qtil, mhux murder. Ġifieri, what I'm saying, I'm not Assassino. going out of my way to look for it. Fis-sens, qed tifhimni li John, di mhux li din hija kienet Ismani, konsegwenza ta' kif il-pajjiż kien sejjer. Iva. U jwerwirni. Għalhekk qed ninkwieta u għalhekk ngħid illi aħna għandna noqogħdu b'sebgħinej li ma nħallux issa il-politika tiġi żvinata b'dan il-mod. Tajjeb, issa il-til ta' Defni hija traġedja, l-ikbar traġedja li ġrat għal pajjiżna. L-ikbar traġedja f'dal aħħar snin fil-memorja tiegħi. Jien ma niftakar xora, vera kellna til ta' Raymond Caruana u ta' Karen Grek, kollha traġedji seri. Imma di marbuta ma' assassinju ikkummissjonat b'tentikles aw biswaba imċabsin mad-dinja tal-politika u mhux mad-dinja tal-politika tal-kanvaser li kien qiegħed nofsu fis-sakra li għamel xi ħmerija barra triq. Jiġifieri pjanata maħsuba ħalsu biex issir tagħdi ta' li taddinna mill-kurutur ta' moħna li xi ħaġa bħaddi tiġri f'Malta hi waħda mill-iktar affarijiet seri li u għadni nibki. Biex nagħmlu ċara. Nara li maqsumin ukoll fuq għadi. Biex nagħmlu ċara qed ngħidu minti xattajt li l-ħlas kien politiku. Le, mhux li kien hemm qed ngħid li tħallas. li xi ħadd ħallas għal Iva, u kien hemm swaba jidru ma' daqqatajn għax nerġa' ngħid issa wieħed irid iħalli l-ġudizzju tal-qrati tagħna illi jieħdu l-kors tagħhom u jagħmlu d-deċiżjonijiet tagħhom. Imma ir-rapporti li kien hemm u l-indikazzjonijiet kollha li kien hemm konnessjonijiet ma' livelli għoljin fil-qasam istituzzjonali u politiku ta' pajjiżna jeżistu. Issa nħalli f'dej l-qrati tagħna tiddeċidi għax għandna rridu noqogħdu attenti anki b'konsistenza ma' dak li kont qed ngħid qabel li fil-qasam tal-ġustizzja di trid issir d-deċiżjoni ssir mill-imħalfin tagħna. Imma lura għal punt li kont qed nagħmel illi da kollu li qed tgħid inti huwa kollu veru, però jibqa' l-fatt illi il-politika hija strument li tista' tintuża u intużat fil-passat biex Malta ikun pajjiż fejn aħna nkunu gburi li qed ngħixu fih. U nibqa' nenfasizza li ma nafx għajdu li intom fejn jeżisti pajjiż illi inti tibgħat it-tifel tiegħek l-università u joħroġ mill-università gradwat kompetenzi li jikkomparaw ma' barra minn Malta, ma jħallax ċentezmu għax ħallaslu kollox il-gvern mit-taxxi tal-poplu tagħna bi stipendju tiegħek, mentri f'pajjiżi oħrajn hu l-Amerika jgħidulek student joħroġ gradwat mill-Università l-Amerika joħroġ bdejn ta' $100,000 li jrid iħallsu lura fuq il-professjoni tiegħu ma li jibda jaħdem. Le, bla dubju dik hija għażla. Ejjew nibdew nindirizzaw il-problemi li għandu pajjiżna u għandu problemi mhux m'għandux. Marbutin ħafna ma kif nitrattaw ma l-istituzzjonijiet tagħna, ma kif nażlu n-nies. In-nies. Ara kemm ngħidu l-istituzzjonijiet qed jaħdmu. In-nies jgħoddu kollox. Aħna għandna bil-liġijiet tagħna istituzzjonijiet il-ġmil tagħhom iħabtu rashom ma l-aqwa istituzzjonijiet tad-dinja. Imma mhux l-istituzzjoni mhux għandek miktub fil-liġijot min qed imexxiha, kif qed imexxiha, x'inhu mal-kriterji ta' tmexxija tiegħu. Qed iżomm l-indipendenza tiegħu jew tagħha fl-għażliet u l-għażliet tiegħu qed ikunu biex isiru verament dak li jiena sejjaħlu l-ġid komuni. Ma rridx niġġeneralizza u li ngħid ma joċċa l kulħadd, imma forsi ta' min nagħmlu waħda l-eżerċizzju għax jiena anki ma naqbilx ma' ċertu metodi li issa qed jidħlu donnom illi l-għażla tal-persuna tiddependi fuq voti fil-parlament u x'nafien. L-għażla tal-persuna trid tkun tiddependi fuq il-kompetenza, l-integrità tal-individu, mhux kemm ġab maġġoranza ta' voti fil-parlament. Mhux qed nifhem għal xi xatt tal-lulja. Per eżempju, bħalissa għandna żewġ karigi li issa donnu sa jintlew wieħed minnhom għalmenu, però għandna tnej vojta, wieħed tal-Standards Commissioner u ieħor tal-Awditur Ġenerali. Għaliex iż-żewġ naħat ma kienux kapaċi isibu isem ta' persuna illi tkun aċċettabbli għad possibbli? Kellhom jgħaddu ix-xhur twal biex karigi importanti jibqgħu vojta dal-mod. Issa qed indaħlu kriterju li rridu żewġ terzi fil-Parlament biex ikun hemm żgur iż-żewġ naħat tal-Kamra. Ma noqogħdu attenti il-metodi li jintużaw għaliex nispera li dak mhux the least common denominator, jiġifieri jensibu l-iktar wieħed illi forsi l-inqas li jkollu effett.
Minn flok li tażel il-persuna illi fl-opinjoni ġenwina u frotta diskussjoni ikolla l-kompetenzi possibbli f'pajjiżna m'għandniex nisek li jokkupaw karigi ta' tip li huma ta' ċertu serjetà. Però l-inkjesta pubblika sabet li kellna istituzzjonijiet li kienu sekwestrati, li kienu maħtufin. U inti qed tgħid però li sistemikament m'hemmx problemi, il-problemi huma n-nies. Però meta inti kollok sistema li daqshekk faċilment u f'daqshekk qasir żmien jistgħu jiġu hijacked b'dik l-effiċenza kollha. Ma tgħidlekx ukoll li dawk l-istituzzjonijiet għandhom bżonn itejbu il-mod li jiffiltraw in-nies li jitlu fihom u li ma jiġux hijacked. John li qed ngħid huwa li Għandhom bżonn difiża aħjar. Jiddependi min hi l-persuna li qed tmexxi. Ġieli, there is no systemic There is no way of doing it. fl-opinjoni tiegħi. Issa di opinjoni tista' ma taqbilx magħha. Nistgħu ngħaddu mit-liġi mill-Parlament. Fl-aħħar mill-aħħar jekk il-persuna li tuħu l-kariga ma jkollix il-kriterji bżonn jużi biex tieħu deċiżjonijiet li huma fl-aħjar interess tal-ġid komuni, tista' tagħmel il-liġijiet ma joddu għal xejn. Jod x'tagħmel il-persuna f'dik il-kariga. Għalfej ċertu pajjiżi hemm iktar suċċess meta niġu għall-governanza. Jiġu nifmoħħi pajjiżi bħal Danimarka li sena wara sena jiġu l-ewwel daw tal-Economic Forum. Biex ta' u hemm uħud oħrajn. Ġeneralment fil-Skandinavja għandna mbagħad New Zealand ikollok għalfejn huma nies iktar korretti minna jew għandhom legat kulturali politiku li b'xi mod fehmu r-relazzjoni tagħhom mal-istat x'għandha tkun, mas-sistemi x'għandha tkun, mal-gvern. Naħseb dit l-aħħar waħda hija verità. Jiġifieri għandhom legat, għandhom storja, għandhom kultura differenti mill-kultura ta' pajjiżi li qegħdin fin-naħa t'isfel tal-Ewropa l-Mediterran. U hemm raġunijiet storiċi aħna fil-Mediterran imdorru jien ninnegozjaw ma' xulxin, jiena nagħmel negozju miegħek, inti tagħmel negozju miegħi, l-istorja fuq eluf ta' snin. Hekk inbniet u nbniet anki bl-impatt tal-Imperu Ruman, hemm dal-istorja kollha ma nqogħdux nitlu fid-dettal tagħhom. Però hemm element importanti għal Malta. Aħna pajjiż żgħir li hu vantaġġ għal ċerti affarijiet. U jiena dejjem ngħid nuża l-espressjoni bl-Ingliż small is beautiful. U fil-kriżi finanzjarja. Provajt ngħidilha l-mara ma nistaf. Gidba faħxija, right? Faħxija. Fil-kriżi finanzjarja, swit favur tagħna għax aħna konna stajna għax aħna żgħar impoġġu bil-qiegħda ma' CEOs, ma' Chief Executive Officers tal-aqba fabriki f'Malta u ngħidulhom x'għandkom bżonn biex ma talqux waqt il-kriżi. U ninnegozjaw ma' kull wieħed minnhom pakkett biex ngħinu l-fabrika iżżomm min-nies fuq il-kodba tagħha. Salvajna hekk għax żgħar. Imma Però il-żvantaġġ ta' ċokon huwa illi aħna il-ħin kollu viċin in-nies li jiġu jħabtu lek il-bib li jgħidu lek isma' it-tifel tiegħi għandu eżami tal-liċenzja ta' sewqan tal-karozza għamil li pjaċir, arak tistax tirranġali. Jew għandi dilxa tal-familja li ma jistax jistenna sa jisifera da qabbiż lil-kju għall-operazzjoni fl-isptar għandu bżonn jagħmilha. Il-ħin kollu. U meta tkun imdawwar il-ħin kollu b'dat tip ta' talbiet uħud minnhom ikunu ġustifikati biex inkunat kollox, mhux kollox ikun hekk. Però kultant ikun hemm talbiet li jkunu assolutament mhux ġustifikati. Meta tkun imdawwar, mhux imdawwar dal-affarijiet, fl-aħħar tiġri jew hemm periklu li inti tiġi influenzat mhux fuq dak li għandek tagħmel li hu sewwa, imma sempliċement biex taqdi lil dak li jkun jagħmel xi ħaġa li mhux. din il-prossimità. U dik jekk tkun l-ola uffiċjal f'istituzzjoni, jew tkun uffiċjal importanti f'istituzzjoni, illi anki dawk miftuħin għal del pressure daqs kemm huma l-politiċi. Din il-rubija l-prossimità, speċa li nafu kulħadd jaf il-kulħadd forsi għandna kuġi nukli ċempellek, biex hemmhekk naħseb huwa wieħed mill-meljoramenti sistemiċi li naħseb għandna bżonn nagħmlu bħala pajjiż. Jiġifieri meta ngħidu il-sistema tista' timpruvja l-ewwel wieħed mill-ewwel ħsibijiet ikun da li il-Ministru inti ma taqbadx iċċempillu. Inti il-Ministru għandu jkun hemm sistema ta' filtration fej l-ewwel naraw il-każijiet x'inhu ma jekk vera ma ważalniex inkellbu l-Ministru u jekk ikun hemm bżonn xi ħaġa isir at policy level mhux
Karl ġi għandi għax irid Iva. Però biex aktar minn hekk u din hija l-istess problema naħseb li għandna wkoll fil-pulizija pereżempju li inti diffiċli ħafna timxi kontra ċertu nies meta daw ċertu nies ikunu b'saħħithom ħafna fis-soċjetà, inti parti minn dik is-soċjetà u daw allura jistgħu jkunu ta' periklu għalik. Biex irridu naċċettaw qalbi, small is beautiful, dejjem li. Imma wkoll irridu naċċettaw illi din il-prossimità ġib ħafna problemi li hija the kind of the ruining of the system. Għax inti tibda tbabas fiha sistema fl-aħħar mill-aħħar di ħadd ikollha salek. U idea oħra li ġili tħaldet dwara nsejt minn kien qalili li l-Kroazja kien hemm xi post li għamlu. Li bażikament inti il-kalendarju tal-Ministru pereżempju, jew anke jkun pereżempju xi ħadd imlaħħa f'xi istituzzjoni tkun pubblika. Allura inti taf mela it-tal iltaqa' ma' ċaqnu dakinhar bejn is-sejati. Din kienet fuq l-aġenda 1, 2, 3, 4, 5. Allura jiena ma rridx noqgħod naħseb imma dak fejn kien dakinhar. Naqbel miegħek. Taf kif da trasparenza u aħna iktar minn ħaddieħor għandna bżonn nagħmlu għadi, imma minflok nagħmlu preċiżament il-kontra. Jisplodu l-persons of trust. Li huwa strument preċiż biex tagħmel il-kontra tal qed tajt int. Again, ma rridx niġġeneralizza, imma dak li qed tagħmel il-messaġġ huwa jekk inti f'daqqa waħda issa miegħek għandek mhux civil servant li huwa obbligat li jrid iservi li jkun min ikun fil-gvern min ikun, imma obbligat li jservi indipendentement u neutralment lill-gvern tal-ġurnata, inti f'daqqa waħda għamilt person of trust li huwa obbligat illi naturalment jiġbed ħabel wieħed. Hija kwistjoni komplikata, għalhekk ngħid kieku idealment issa forsi din hija ħolma li ma tistax isseħħ. Imma li kieku jisiru diskussjonijiet miftuħa, ġenwini, anki fil-maluq, mhux neċessarjament fil-miftuħa, ġdi mhux biex tirbaħ xi popolarità, imma kif nistgħu nindirizzaw daw il-problemi li huma problemi ta' pajjiż żgħir. Mingħajr ma nitilfu s-sabiħ li aħna għandna, ma dawn il-problemi għandna bżonn nindirizzaw. Ma hija problema fundamentali. Waħda minnhom hija dik li qed tissemmi inti li tajba ħafna li dak li jkun irid ikun trasparenti kompletament fl-impenji li jkollu, fl-appuntamenti li jkollu, fl-agenda li u anka il-budget jista' jkun sistema jekk taħdem fl-Unjoni Ewropea, jekk inti kummissarju, jekk inti uffiċjal, tiżżomm rekord tal-laqgħat kollha tiegħek, ta' x'kien għamilthom, ta' x'kien min kien preżenti u tal-aġenda li kien. U llum il-ġurnata bit-teknoloġija, ġifieri jien għandi 4 patruni hawnhekk ikun jiġru biha s-sistema, tista' tagħmilha online. Ġifieri nista' niċċekkja ma' min qed jiltaqa' dal-lum. Anka il-budget tista' tagħmel online. Ġifieri jekk jien għandi fl-expense account pereżempju, kemm ħieles u kemm dieħel mill-expense account. Dak ukoll nista' nagħmilha online. Kollox u jiena nista' nara dal fejn nefaq 20,000 stationery. Ħanerġa' fi żmien meta jiena kont speaker kont daħħalt il-kunċett li l-membri parlamentari jridu jagħmlu dikjerazzjoni tal-assi. Mela kull membru parlamentari bil-mara u l-familja irid jimla l-formula jirrapporta l-Parlament u jgħid x'għandu u x'm'għandux fil-bidu tal-leġislatura f'kull sena matul il-leġislatura. X'ġara? L-ewwel pass li sar kien li neħħew l-obbligu tal-mara li tiddikjara tal-mara tad-deputat li tiddikjara l-assi li għandha. Dik meta tneħħiet? Neħħiet ftit wara li nbidel il-gvern. U mbagħad spiċċajna li interessanti dik kif mbagħad spiċċajna li issa anki tippreżenta il-dekjarazzjoni tal-assi txix ta' 5 snin ilu. Ma meta suppost dawn huma. Il-problema li m'hemmx konsegwenzi għali għalik. M'hemmx konsegwenzi għalihom dan affarijiet. Dik. Ħlief min irid jikkundanna pubblika fis-sens min irid jesprimi opinjoni pubblika jiktibha x'imkien u tittama li xi ħadd jaqra. U forsi jiena mbagħad meta nkun qed inqis jekk se nivvota għal dal-persuna ma tantx kollox jgħaddi. Forthcoming. Tħoss li għaw ġenerazzjoni ta' morali u valuri? Għaw kollas fl-opinjoni tiegħi, forsi kollas hija kelma goffa żejjed. Imma isu rabbejna l-qoxra, John, dali qed inħoss jien, isna rabbejna l-qoxra, dak li qabel kien tajjeb. Issa jew sar ħażin, jew sirna ma nagħtux kasu, jew ngħidu da dinosaur ta' żmien dinosaur. F'ċerti affarijiet not li l-nifsi bikburija kbira bħala dinosaur. Imma skużi, dak li kien ħażin bil-kemm issa mhux qed isir tajjeb.
Jisu f'ċerti affarijiet. Għaw problema kbira ta' fil-fema tiegħi ta' suġġettività morali li kollox nistaqsu ma inti ħarist leha minn din il-perspettiva li tista' tkun frustranti ħafna. Iva, verismu. Isma, qabel ma naqbdu l-elezzjoni tal-2000, aħna għadna fl-elezzjoni tal-2008 ta' jena inti. Sanerġu niltaqgħu ġimgħa-d-dieħla. Nkunu għadna ġimgħa-d-dieħla ġdida. Mela, isma tal-miliet, jiena mhux għalija. Inti trid tal-miliet. Tal-miliet ġifieri. Tal-miliet ikun Honey Bush li qasna f'xini, għan fakarni fil-mara. Cinnamon u Star Anise. Ma nafx. Le, jiena jow ginger dak xfiħ. Ija ċabsa. Jiena ngarħom l-kut. ċħati prova tagħmel għajt jien ma Le, te. Te? Sani xorbu kikrate ġifieri. Ħanħdu kikrate, jien. Jiena te joġobni, jiżjed minn Mela. ġifieri jażel int u li tuħu jien. Mela, da, green tea, cinnamon u ginger. Boom, ġiġt. Mela, qabel ma nkomplu fakkarkom li din ix-xandira ma' Dr. Lawrence Gonzi mġuba lilkom minn Maypole, Jobs in Malta, Derek Meats, Browns, Welby's, Kutriko, E-Cabs, Garmin u Yogi Tea. Dik il-bicċa ħana mela wara. Tajib. Mela, l-elezzjoni tal-2008. Int mus suppost kellek terbaħ. Xħawel. Mela, tlaqna?